Pagana għaliex għax il-pagana kienet ibbażata fuq in-natura. Il-natura, il-bżonnijiet veru tal-bniedem. Il-pagana, ġifieri tara ta' Ruma pereżempju, apparti li ma kienitx esklusiva. Ġifieri inti kellek Ruma Mortem għandek kont mill-Eġittu ġibt l-ISIS miegħek u tista' tiftaħ tempju u inti tmur jiġu għandek jitolbu mbagħad inti tmur għand tal-oħrajn u affarijiet. Fil-fatt l-insara dak li ġrala biex l-insara kienu monoteistiċi esklusivi tagħna u xejn iżjed. Dak li għamlu ħażin, dak li kien l-isba, dak li r-Rumani ma setgħux jaċċettaw, għax ir-Rumani ma kienux hekk. L-idea li jomi għaj inkella nħanxallek onqok. Għawrajt ma jgħidu hekk l-insana nħanxallek onqok, imma kienu jgħidu, kienu jgħidu isma. Le, mod ieħor kienu jgħidu, le, pereżempju, le, aħna ma nagħtux qima l-imperatur. Għaxan, jew ħafna ħabi, ħafna x'ismu tagħhom bistajjeb. Rekweġġat ħafna, għalena naħseb li l-reġjot monoteistiċi, it-tlieta li huma, it-tlieta ġifieri għandek il-Ludija, n-Nisranija u għandek il-Musulmina. U maħżiena, għaliex? Għax difensivi, għax joħolqu l-partiti. Fimt, tiegħi tajjeb u tiegħek ħażin. Fimt? U l-problema hi li fil-Middle East l-Iżrael għaw il-Ġrieb huwa flashpoint ta' żewġ immaġna żewġ tirjus jibsa, iffissa tifir l-Izrael mhix daqshekk reliġjon għax pjuttost huwa stat laiku. Imma stat li jrid jkun rikonoxxut fuq bażi reliġjuża. Imma mhux fid-dinja llum il-ġurnata fejn ir-reliġjonijiet kollha ġew ħajna jgħidulhom qishom itwarbu minn l-ħakma tal-pajjiżi, l-unika stat irid jiġi rikonoxxut u jrid kulħadd jikkonoxxih bħal stat ludi għar-reliġjon u l-poplu ludi. Imma ismani. Ħanajdlek, dinja l-istess, għalhekk qed ngħidlek li intom kuġini u tixtiequ ħafna, għaliex intom l-istess ħaġa. Intom ma tistax taqta' l-Arab mill-Isla, ma tistax. Tas kemm tista' taqta' l-Littora mill-Istat ta' Iżrael, ma tistax. And that is the problem. Jiena naħsbu l-Middle East ġifieri, ara kemm jgħidu affarijiet. Il-problema mhux il-Palestinjani, mhux dik, hemm clash ta' żewġ kulturi kbar. Li fl-opinjoni tiegħi ġifieri narhom irrekonċiljabbli, ġifieri allura ma taqbilx jista' jsir a two-state solution jekk it-tnejn jiddeċiedu li ma jibqgħux ilagħbu ta' tfal. Għax qed tagħmluha ta' tfal. Ta' tfal qed jagħmluha. Fl-opinjoni tiegħi ta' tfal it-tnejn li huma. Mara s-sabader. Sorry, da' ħafna ngħid. Mdorrin bik, salvu. Ejwa marruħi. Le, mhux qabel nitlu f'dak l-aspett għax salvu fetaħ fuq ħafna affarijiet, però l-ewwel ħaġa li semma salvu li laqtetni li ma nemminx bħala twemmin, bħala reliġjon, bħala fidi, bħala ideoloġija, x'għandek ateist, ma temminx. Ħan nkun naf ma min qed nitkellem, ħan ngħidlek għala, ir-risposta fuq dak ħad tkun ibbażata. Assolutament xejn, m'hemm xejn. Jiena bażikament jiena naħseb li da biżejjed. Da għad li għata u ktet tajt li għata. Nistaqsi ħalli nkassru. Jiena smani, jiena bniedem li ma naċċettax l-awtorità. Jiena anka jien fuq it-tfal tiegħi jinsibni nagħmilha. Ġifieri jiena fejn tgħid li Alla jew tgħid li xi ħadd hemm fuq u tittob deħ bil-forsi tittadurah, ngħidlek x'min dak mhux tajjeb għalija. Ismani, qed nifhmek 100% u ħan irrispondi fuq dak li tgħid. Inta tgħid li għamilt riċerki u mir-riċerki minn kliem li għattent fuq l-Iżlam jew fuq il-Kristjaniżmu li dejjem ir-reliġjonijiet tad-demm. Mibnijin fuq id-demm u fuq il-vjolenza u. Għaniftemu hekk. Ħanibdew mill-ewwel. Għall-Iżrael qed ngħid jien, għall-Iżrael. Però mbagħad anke l-insara, ġifieri. Ħanibdew mill-ewwel ħaġa. Ir-reliġjonijiet f'lilhom infushom, il-kelma religion xi tfisser? Way of living, kif għandek tgħix, kif għandek tgħix ħajja tajba. Biex tasal għand Alla u tidħol il-ġenna. Il-maġġoranza ta' reliġjonijiet it-tlieta li huma jgħidu dan il-konsept żgħir, sempliċi. Id-disgrazzja qiegħda, kif semmejta int, li ġej monopolat minn ċertu nies, speċjalment fl-aħħar ħanajdulek l-aħħar 4 u 5 centuries, li fihom intużat l-reliġjon bħala instrument jew bħala l-iktar ħaġa fundamentali u sentimentali li bija bniedem li jemmen jiġi triggerjat, tista' taqbad tużaħ kif trid, jattakka, joqtol, jagħmel kollox issa jasal u ħafna drabi id-determinations ta' ċertu reliġjonijiet kif semmejt int.
jew int, jew miegħi, jew barra. Kontra tiegħi, eżatt, ekkuma. Però nista' nitkellem fuq l-Iżlam, ma nistax nitkellem fuq reliġjoni oħra, u xtaqt li jkun da ma niftaħ dak l-aspett jew miegħi jew kontrija. Fl-Iżlam ta' il-libertà li anka f'dawk il-pajjiżi li inxteret l-Iżlam, u ħansemmi pajjiżi biex nkunu nafu fuq xi qed nitkellem. Li kien hemm pajjiżi li ma kienx Musulmani, bħall-Eġittu, bħall-Palestina. Daħal l-Iżlam. Però l-istorja turina bil-provi li baqgħu nies sal-lum il-ġurnata fuq l-istess sfidi li kellhom fi żmien li ġie l-Iżlam. Ħana ma klarifika, jiena ma nixtieqx immur hemm bl-argument. Ma laqasin, imħabba li ftaħt fuq dak l-aspett, allura nitterminaħ. Ma jien l-argument tiegħi biss kien li l-problema tal-Palestina, għalhekk nitkellem fuq il-Palestina, hi li hemm żewġ reliġjonijiet li l-irjus tagħhom, l-irjus jien mhux qed kif qatt inti qed minn 5 spizzarin. L-irjus tagħhom huma violenti. Mo veru xejn. Ħantik il-provi. Mhux provi, ħanna tgħinni. Mela, qabel jkun hemm l-istat tal-Iżrael, qabel 1948, fi żmien kemm tal-British Mandate u anke taħt l-Ottomanic Empire, kien jgħixu fil-Palestina nies li huma Lut, nies li huma Kristjani, nies li huma Musulmani. U m'għandniex rekord waħda fl-istorja turi li kien jiġġieldu bejnietom. Qatt. Dik irridu nikkonformawha mhux bil-klim tiegħi u klim tiegħek, bil-fatti tal-istorja. Allora ma sax naqbad ngħid li dan kien dejjem tiġġieldu, jew kien hemm ġlied bejnietom, anzi taħt l-Ottomanic Empire. Taħt il-British Mandate dejjem kienu flimkien tarġa mhux tal-li hekk, tarġa li kienu wara li saret in-1948 in-Nakba li l-katastrofi tal-Palestinjani li bija bis-saħħa tagħha ġie mwieled stat fuq poplu li diġà eżistenti, kien anke llud batew dak li rreżistu li jkun hemm stat tal-Iżrael minflok l-istat tal-Palestina. U dan mhux jiena ngħidu illum il-ġurnata ġew l-Amerika, ġew l-Ingilterra għad joħorġu nies minn dak il-tip ta' Lut li jgħidu not in my name. Ma jridx ikun hemm istat tal-Iżrael. Sorry, permettili, int ma tistax tiġi tagħmel istat fuq stat ieħor diġà eżistenti. Le, ma kien hemm le, hawnhekk ma nistax naqbel miegħek. Ma kien hemm ebda stat eżistenti. Le, kien eżisti. Le. Għamel istorja kollha turi. Le, ma kienx hemm stat. Inti bniedem storiku, inti tagħmel dokumentarju fuq Malta. Le, eżisti. Il-fatt u r-realtà qiegħda kemm fuq il-Bibja, kemm il-mapib li huma qabel in-1948 u kemm anke fl-istorja tal-li aħna nafuha barra l-Bibja, tiġix tgħidli li ma kienx hemm, ma kienx hemm. Kien hemm l-Iżrael. Le, ismani. Ġib li mappa waħda li tkun tajt l-Iżrael, amma mappa qegħdin dokumentati li għandhom iktar minn 150 kien hemm il-regni tal-Iżrael. Amma iktar minn 150 sena ilu. Lex 150 sena? 200 sena? 2000 sena ilu. Le, 2000 sena ilu? Il-Bibja stess kienet tajt li l-Palestina. Il-Old Testament meta Abraham qasam minnaħa l-oħra għadda minn fejn il-Kanajns. Min huma l-Kanajns? Il-poplu tal-Palestina. Le. Isma, Dina waħda mir-raġunijiet li turtani. Għax inha meta nara ċaħat qed jipprova jivvinta storja ġdida. Int li ma Bibja taqra. Zam, għax niftehmu, għax taqra t-Tawra tal-Lud mod. Taqra li Bibja tal-Kristjani mod ieħor. Ija, ma alright. Zomda xejn. Għajdli. Mela intom temnu li Kristu għawet mill-profeti sawa? Abram għawet mill-profeti. Abram u l-sir tal-profeti kollha. U x'kienu daw in-nies dirazza, x'kienu? Le, mhux dirazza. Le, kienu dirazza. Mhux Lut. Le. Le. Le, u nġanġak qoddim il-poplu. ċalġani kemm trid imma nafhom. Minu Izrael? Minu Izrael? Minu Jacob? Il-tifel ta' Isaac ta' min? Ta' Abram mhux ludi. Le, Abram mhux ludi, Abram ġiminur. Intat li kollha lud. Le, Abram ma kienx ludi. U laqqas kien Kristjan. Naqblu? Għat nitkellmu bil-fatti. Żgur ma kienx Kristjan, ovvjament. Kienx ludi laqqas. Ma żomm daqsxejn. Ma ħanedlek x'kien. Ħanedlek x'kien. Għax issa l-affarijiet iridu jkunu ċari. Tiġix tal-li kienu musulmani, ta' xin smajta kemm il-darba. X'inhu l-Islam? Inna b'xinu l-Islam. Għat nistaqsik ħalli fil-kas nirrispondik. ħanajlek kiena f'qiegħed pożizzjoni li ċerti assistanti jomlok għax ma nissograx. Zom. Tajba dik.
ma nissugrax nagħtik ċerti risposti. Għala. Għax nibżal ħajti. M'hemmx. Ta' minxiex. Tiri geżis. Tini garanzija jilli jek inkellmek kibżu post. T-garanti. Le, mux minni. Minni? Minant Mux minnek. Minant min? U minant min, no, kamon, no. Le, kamon. Ma nalabux tal-bolo. Le, mux għat nilab tal-bolo. Jek għandek xaħda dikjarament t-dikjara. Jena ħan id-dikjara. Jena fl-opinjoni tijaj, il-problema hija li l-Islam il-lum għadu kif kien il-Kristjanizmu 300 sanilu, 200 sanilu. Mitlele anke, 300 sanilu. Le, mux tot l-opinjoni tijaj, għafadda. Met għandek stat fej l-ara jena fej għandek stat fej il-reġjon u l-istat huma ħaġa waħda. Għalija naċċettabli għax aħna l-Ewropej lakili ġej l-Luminizmu, ġiet il-rivoluzzjoni Franċiża. Biss minn soġġett tal-ieħor? Kif? Biss li minn soġġett tal-ieħor. Le, ma bisek minn soġġett tal-ieħor. Għax aħna konna nitkellmu fuq Ebram jekk hux ludi jew ma hux ludi. U t-tat li tibża ta' ċerta affarijiet. Tibża l-ħajtek, u mbagħad bisti fuq li aħna llum il-ġurnata bħala l-Ewropej m'għandniex raġun fuq il-istat. Le, ismani. Ġifieri aħna żomm daqsxejn, ħalli nagħmlu ċara, ħalli naġibu l-argumenti. Ġifieri inti qed tgħidli li la Kristu la Abram, la Mose, daw mhumiex lut ħadd minnhom. Le, żomm. Le, ma għatlekx hekk. Arġa. Għax anka Mohammed kien jammetti li huma lud da. U tax kemm kien jobodhom. Le, żomm. U tax kemm kien jobodhom. Jew mhux vera laqqas. Laqqas. U niċċellenġak mill-Koran, mhux minn klim tiegħek. Mill-Koran, jiena mill-Koran qed ngħid. Qed niċċellenġak mill-Koran, jekk għandek oħroġ li quddiem in-nies u nagħmlu programm apposta. Però mhux dik. Salvu. Inġ bajt niltaqa' ma' nies tal-medja li jippruvaw is-suġġett jħawduh. Ħejn nibdew pass. Abram ma kienx ludi, u ma kienx Iżraelit, u ma kienx Kristjan. Skont il-fidi tal-Iżlam, u bniedem Musulman, għax xi tfisser bniedem Musulman, jissottometti lilu nnifsu l-Alla li ħalqu. U dak kien Abram għax ma kellux tajtil bħal lud jew Kristjani jew Musulmani. Muslim tfisser bniedem li jissottometti lilu nnifsu l-Alla li ħalqu. Nifhem. Ma tiġix tajt. Ħankompli. Fuq Musej kun ludi. Ħadd ma jista' jixħedha. Sewa. Le, ħadd ma jista' jixħedha. Fil-fatt kien meta ħarġ mill-Eġittu u emigra bil-Lut kien il-poplu ta' Iżrael. U l-poplu ta' Iżrael huma tfal ta' Isaac, tfal ta' Jacob, Lut tifel ta' Isaac, Lut tifel ta' Abram. Issa, Ġesu għalih slim, minu? Ludi. Ma stax nixħedha. Għala, għax skont il-Bibja jgħidlek, ġejt mibgħut lin-nax mitlufa tad-dar ta' Iżrael. Mela what's the problem? Le, żomm, għax int ma stax taqbad tagħmelhom kollha huma Lut. Fil-Palastina dak iż-żmien kien jeżistu fi-żmien ta' Ġesu għalih slim, kien jeżistu Rumani u kien jeżisti Ġesu jeżistu l-Lut. Naqblu? Kien Ebrenju l-Ludi. U kien hemm il-Kanajns, dak mhux jiena ngħidu dak dejjem qed nitkellmek skont il-Bibja fil-Old Testament ċaru tont kien qabel jiġi Ġesu. Meta ġi Ġesu fil-New Testament, issa mhux qed nitkellmek mill-Qorqan għadni. Qed nitkellmek biss mill-Bibja. Reliġjoni fil-Bjani għal kollu paroli reliġjonijiet. Aħna nitkellmu fuq l-istorja skont kif inhi. Ġesu ġi fil-poplu ta' l-Izrael li kien qiegħed parti minnu fil-Palastina għax jekk bad naqbdu nfittxu fejn mar il-poplu tal-Izrael wara li ġie emigra ma' Musej u bad niftħu bibu ieħor. Però nifqu hemm fuq dan aspett. Ħanajdlek għala, x'aħna t-tama tal-programm illum suppost fuq il-Palastina. Però l-istorja il-minn ximkien trid tibda. Ma' Pep li huma anka u Malta kien jiġi magħlem ktieb. Kien jiġi printjat mill-Ingilterra. Il-istorja ta' Sidna Ġesu Kristu. U dan li ktib rajtu. Ma bniedem ġew preżentu. Għadli taf kunna nitalmu aħna u rini u kien hemmhekk f'dak li ktib il-mappa u miktub fuq għal-Palastina. Ġifieri dan fi żmien tal-Ingliżi meta kienu għaw Malta u dak li ktib kien qed itgħallem fuq Ġesu. That's no proof. X'in ma proof? It's no proof. Nismantella jelek żew sekondi li biex prova. Tieni. Ħanelek għaliex għax il-Palestina huwa isem invventat minn imperialisti. Minn imperialisti minn imperialisti rumani. Le. Dajdu jendali, l-istoria. Meta kaċċaw il-lut, semmewa Sirja Palestina biex jippushtjawhom bil-Malti. Dak inta tajdu. Dik l-istoria tajdu. Il-Bibja tajdlek qabel kien hemm il-poplu tal-Kanajn u hemmhekk kien Falastin. Bil-Grik kienet tfisser in-nies tal-baħar u tas-sajd. Ejva li kienu Grigi. Mhux Arab imma Grigi kienu daw. Żomm.
il-Griegi kienet l-ewwel civilization li biha kien tieħu l-mappa tad-dinja. Imma il-Filistej kienu Griegi ma kienu ġara. Kienu Griegi. Kanajns Kienu Griegi. Il-Filistin kienu Griegi. Dead people, da ilhom li spiċċaw żmien twil. Dak ilhom li spiċċaw qabel Kristu spiċċaw. Il-Griegi il-Griegi. This is reinventing history ta' Dak inta tajdu. Da inta tajdu. Nista' niġġik bil-provi. Ġejb il-provi. Eżatt, meta trid. Meta trid. Il-Griegi semmew il-Palestina jew hemmhekk. Il-Rumani semmew. Il-Griegi kienu semmewha u l-Griegi kienu semmewha mħabba li huma kienu nies tas-sajdu tal-għaliqi, ġifieri farmers u fishers. U kellhom anka ċertu simboli li huma da fil-fatt kien jisimha Filistin. Mlaqqas Falastin. U kienu Griegi. Le, kienu Griegi. Kienu Griegi. Jaħasra. Kienu Griegi. L-akwata tal-Palestina, fejn qed ngħidu il-Palestina, Sirja, Libanon, il-Ġordan, hi waħda mill-iqdem civilization li qed teżisti fuq wiċċ id-dinja. U dan mhux bil-kliem, dan bil-fatti tal-istorja. Issa jekk tiċċettaħ jew ma tiċċettaħ mhux hemmhekk bdiet iċ-ċiviltà mela. Mhux hemmhekk biss. Il-Griegi kienu parti mis-civiltà tad-dinja u ħaddew ħafna affarijiet. Issa, ħajja nibdew minn hemmhekk. Il-post kien ismu Falastin, tista' temminha u ma temminix dak affarijiet tiegħek. Il-Griegi kienu kkonfermawha b'dak li semjew semmewha u bekk għandna l-istorja aħna. Illum il-ġurnata l-kodba tal-Griki għatituna l-istorja. Le, għandek zbal. Min neqdem il-Griki u Rumani? Min neqdem il-Griki, Allura x'qed ngħidu? Bajnet ngħidlek li veru kien hemm il-Filistej. Tantu għet anka fil-Bibja jissemmew u Golija u David u nafu li kien hemm il-Filistej. Imma l-Filistej ma kienu ġarab, il-Filistej kienu Grigi. Grigi. Min għadlek l-huma Arab biss? Ma kienu xejn Arab, kienu Grigi. L-Arab, fil-Arabja kienu. Le. Hemm żewġ tipi ta' Arab mhux tkun taf. Ħalli ntilek iktar, mara. Ismajna ma biex nġilek, biex argumenta. Ismani, inta d-karattru jina Le, jina nitkellem fuq fattu fuq storja ġurina, kiena mandi simpatiji speċjali lejħat, ġiviri. Jina nitkellem miegħek bil-istorja. Nitkellek il-Grigi li huma qabel ir-Rumani. Il-Grigi huma one of the oldest civilizations. Li hemmhekk iddikjaraw li dak il-post kien ismu Filistin, però mhux intija iktar prova, iskont il-Bibja fil-Old Testament li hemmhekk ħafna mill-profeti meta għaddew u kien hemm il-Kanajns li huma il-Kananiti, il-Kananiti li huma kienet titsejjaħ bħala Filistin. U għamilant il-Kananiti. Mela naqblu semmek issa il-Kananiti huma il-Palestinjani huma discendenzi ta' il-Kananiti, dak mhux jingħad ngħidu. Il-Kananiti ilhom li spiċċaw dak jingħad ngħidu, ismani il-Kanajns għandhom il-complexions tagħhom li sellum il-ġurnata tsiba fil-poplu Palestinjan. Daqs kemm itsib il-Fenixi fil-Libaniżi u llum il-ġurnata l-Maltin hemm ħafna minnhom bil-complexions tal-Fenixi. Allura, għannablu. Ma kien neġi veri ġeka storja oħra. Il-Maltin mandom xaqsmu xej mal-Feniċi, ġi veri xej mandom xaqsmu mal-Feniċi. Għana mfimija, kida. Għana morna l-ura. Għankomplu fuq il-bicċa xoħ tal-lum. Għana stu għal-lum, għal-lum, ma jitkellmu fuq il-lum. Mela, nibdew mill-ewwel ħaġa. L-Ottomanic Empire, hemmhekk kien isimha Falastin. Kienet tidher fil-mapep, tidher f'kull imkien u dawn affarijiet authenticated. Ma nistax nixħduhom, se jekk trid toqgħod tixħadhom affarijiet tiegħek jien għandi l-provi jekk għandek il-provi ġibhom. Le, mhux kwistjoni. U npoġġu bil-qiegħda fuq il-mejda darb'oħra. Issa, meta daħal il-British Mandate, fin-1917, l-Ingliżi taw permess lil moviment Zionista Ludi biex jemegra lej il-Palestina u mhux intik iktar documentation fuq hekk. Xertu leaders tal-Izrael, inkludi Ishaq Rabin u oħrajn, meta daħlu l-Palestina talba għal refugee status ġewwa l-Palestina mingħand il-kmandat mingħand il-governor tal-Ingliżi biex jitlu ġewwa l-Palestina bħala immigranti u kan wieħed minnhom imniżżel biex jaħdem kien nies. Ġifieri ġew b'dak il-mod. Il-Palestinjani dejjem kien poplu paċifiku u laqaħħom ma kellux problemi. Fejn inqalgħu l-problemi? Li meta bdew jindunaw il-Palestinjani daw kellhom pjanit oħra u fil-fatt il-pjanit l-oħra bdew jidhru ċari. Meta bdew jibnew il-kabuzz. Il-kabuzz huma qisu tipu ta' neighborhood li mbagħad dejnaqdu u mbagħad l-Iżraelit, il-moviment Zionista, u dan ġifieri dokumentat ukoll, bdew jagħmlu minn kollox biex ikeċċu lill-Ingliżi. U terġa' kien hemm affarijiet li huma rreġistrati wkoll attakki terroristika
fuq l-Ingliżi minn il-Hotel ta' David, kulħadd jaf l-istorja ma mxalfx fiha. Dik waħda minnhom. Però mhux inżidek iktar, ġo Scotland Yard ħafna mill-pulizija kien ikollu fil-pocket tiegħu l-itratt tal-mara, ikollu l-itratti ta' dawk li huma kienu msejħa ġo l-Ingilterra terroristi. Terroristi, eżatt. Li inkludi minnhom nies laħqu Prim Ministri fil-pajjiż. L-irgum ħafna minnhom. Eżatt. Il-ħagara u l-irgum u dawk. Ili ġara fin-1948 wara l-Ingliżi ishom dabru rashom. Dabru rashom. Ħallawna il-dawk l-imberkin. Kienu benefikaw minn ħafna affarijiet, jinkludi anka l-aħħar tip ta' armamenti jew armamenti ġodda li kienu ġew trenjati fuq u kellhom fil-kabuzz tagħhom kienet jitlu bis-saħħa tal-Ingliżi. U meta talqu l-Ingliżi ħallulhom anka l-armamenti tagħhom iġġara. Flok jilqgħu dawk in-nies li kienu. Ne, ismani. Jekk għandek xi ħaġa waqqafni u tieni l-profi. Le, ħallik tajt, issa mbagħad ngħid. Alright, mela. Ġajjalu xi Le, ifhimni. In-1948 ġrat il-katastrofi 700,000 Palestinian people ġew evakwati mill-villaġġi tagħhom u jekk naqbdu l-istorja minn 1948 sal-lum minn 100% tas-sajs tal-Palestina li kellhom il-Palestinjani bħala Musulmani, Lud u Kristjani, illum il-ġurnata l-qas għandhom 20%. Mhux tal-li hekk li meta saret Oslo l-aħħar ftehim bejn min u min. Bejn il-Palestinjani u l-Iżraeliti. L-PLO, li spiċċet il-Palestinian Authority, ikkonoxxut fid-dritt tal-Iżrael ikun bħala stat. So what is the problem, Al? Il-problema. Il-reliġjon, biss. Il-reliġjon. Le, mux il-reliġjon. Miex kuskaritar. Le, mu vera ġej, mu vera ġej. Id-dritt tal-ħajja mux ma jizistix għalik li tiġi mkeċċi l-kazbar u dabbarra. Mux hekket najt, le, mux hekket. Mġaħad mid-dritt. Mux hekket najt. Mux hekki l-istoria. Ma naħsibx li hekki l-istoria. Għed taqblu kol, anka l-ġimma l-oħra kelli l-doktor Ragonesi li donnu daw il-problemi gbar, nqaraw issa li qed ngħixu llum. Wara 1948 bil-pudina li saret tal-Ingliżi. Pudina xejn. Imma l-Ingliżi taw il-permess li l-lud mhux jiġu Malta u int bħala Malti tispiċċa bħala. Ma trispondi. Le. Żomm daqsxejn. Le. Issa Salva għandek raġun li trid paru dak il-fatti li trid tara. Iva, il-fatti jiena bil-fatti nitkellem, kieku ma konx iġi hawn, kieku nafri għandek raġun. Inti, kieku ma konx iġi, x'niġi nagħmel? Ovvjament wara għax donnu li. Le, ma jena rispondi, Mela, sa rispondi. Imma foldi li, jisu għax samet senilu fil-verità kien hemm il-paċi. Le, naħat, mux. Imma ma kienx hemm is-sitwazzjoni li hemm. Ismani, ħanajdlek. Għax this is distortion, again, this is another distortion of history. Inti bej il-Hamas u l-poplu Palestinjan. Għax il-Hamas ukoll kien għalinna darba ma jridux l-Izrael. L-Izrael il-Ministru issa qal li ma jridx il-Palestina. Gaza jrid jitħana. Daw, xi darba ħaj. Le, jina naħseb niġru ħafna naħseb jien. Jiena wissel inflopina l-idea li noqogħdu ngħidu inti taħseb li Ħamas huma qasir naħseb li ngħidha dik il-nistaqsija dik id-domanda għax għalija irrelevanti. Għax għalija il-dikor problem hi. U hawnhekk forsi tidħol il-Ħamas li bir-rispett kollu l-Iżlam il-lowt ma jaħmilhomx. Mhux vera. Għana, ismani, kieku jena, permettili, kieku jena, ħanajlek bil-Koran jena, mela, il-lot huma l-uliet ta' xadini u ta' ħnieżer, vera jew mhux vera? Min qala di, ta' min qala di. Għandna xi ħsara. Ngħid, kif tista' jiftehmu meta għandek intom pereżempju li l-lot tajdu li huma uliet il-xadini u l-ħnieżer. Mux, u diġeja minn fuq net, ġifieri, diġeja minn fuq net. Li mux li ngħidu huma t-tfal tal-xadini u l-ħnieżer għax ma jistax ikunu mbagħad joħroġ bniedem, x'imbagħad tispiċċa f'Darwin u l-kumedi tiegħu. Reliġjonijiet Darwin ma jgħidux. Aħna li ngħidu li Alla l-ċertu Lut li għamlu ċertu atti li huma kienu jistħoqqu bihom il-kastig, ikkastigahom billi seħethom xadini u ħnieżer. Imma tintuża dal-klim jerġa', ġifieri. Ismani, mhux għax tuża.
Dan għat ngħidlek li xirtu minnhom tal-atti li għamlu ta' kull l-atti kienu li maċċettawx il-reliġjon. Ma bdewx l-Alla Maċċettawx il-reliġjon ta' Muhammad. Le, dawax l-affarijiet. Dawarijiet. Li ġew misħuta qabel Muhammad u qabel l-Islam b'100 ta' snin. U Muhammad ħabbar li xirtu minnhom ġew misħuta kastig tal-li ma bdewx jew ma għamlux dak li man tagħhom Alla. Fil-fatt meta Musej kienet jimigra bihom, għamlu ħafna atti li huma kienu jistħoqqu għalihom il-kastig, xirtu minnhom ġew kastigati u xirtu minnhom arraħaf lilhom. Issa. Ma tkun ħabta tiġu l-emmolaw kollox fluid, intom vera kollox fluid. Għax inti l-ewwel ħaġa li għad pereżempju li l-Islam kien l-ewwel reliġjon skontok ġifieri, għaliex għax il-kelma Islam fisser submission to God. Għandek raġun hekk toħodha hekk veru. Hekk inti toħodha indaf tajdu ignorant kienu minn dejjem sa minn żmien Zemżem kif ngħidu. Sewwa, naf ġifieri. Nista' ngħidilek. Zemżem. Inċatlek, għatlek xi tfisser bniedem Musulman. U bniedem li sottometti lilu nnifsu l-Alla. Għalina Abraham kien Musulman. Reliġjonijiet mhux kollek. Żomm. Permettili, meta dik il-kelma fit-terminu li Abraham kellu it-talim li batulu Alla fi żmienu. Daqs kemm nemnu li l-profeti kollha kellhom it-talim li Alla batulhom u nemnu kollha kienu Musulmani għax jissottomettu lilhom infushom l-Alla li ħalaqhom. Muhammad ġib l-Islam jew ġie bil-talim tal-Islam ta' żmienu li inkludi l-Koran u t-tradizzjoni tiegħu. Iba ma tistax titfaħħab lura. Sewwa li tajt l-oħrajn kollha kienu Musulmani qabel. Għalijek naħsebha. Għalik imma jiena ngħidlek ma dawhomx il-fatti, ir-reliġjonijiet għandhom ħabta, jinventaw l-istejjer. Inxatlek għatlek għalija bniedem li sottometti lilu nnifsu, jagħmel lilu nnifsu għaddej Alla, jobdi l-Alla li ħalqu, fit-terminu tal-Islam dan bniedem Musulman. Mela bħallut allura. Lut allura Musulmani. Mhux fek. Mhux hekk. Ma jsejħu ħaġa oħra li nfushom mhux jien. Imma sajħlhomx ludu ma jsejħu li nfushom. Għalfetek. Le allora anka l-Svediżi u anka l-Franċiżi u anka l-Ispanjoli. Le, come on, this is play of words. Salvu l-ewwel. Le, mhux lob bil-kliem, imma nafx bil-kliem. Lob bil-kliem. Le, mhux inti lab bil-kliem. Il-reliġjon tilab bil-kliem. Tidher li hija problema kif qed jgħid Salvu fil-fema tiegħu u naħseb fil-fema ta' ħafna nies li l-eruq tal-problemi hija r-reliġjon. Hija r-reliġjon, mhux la. Imma li ġara fil-Palestina fil-1948, żomm, li ġara fil-Palestina fil-1948, meta konna taħt il-British Mandate, li suppost daw qegħdin hemmhekk biex tieħdu ħsieb, kienet bażata fuq reliġjon, mhux tagħna ta' min qed jipprova iġib in-nies. Isma' fil-1948 nixtieq niċċaraw ħafna affarijiet ukoll aħna. Pereżempju? Għax ma kienx hekk l-istorja. Ma x'kienet? L-istorja kienet li diklerja. Ma kien hemm ħadd. Mhux ngħidlek ma kien hemm ħadd. Allura. Tieni ċansu ngħidlek. Diklerja li kienet tinkludi l-Iraq, kienet tinkludi l-Ġordan, sewwa, kienet tinkludi l-Lebanon, sewwa. Dik kienet provinċja tal-Ottomani, tal-Imperu Ottoman, mitluqa. U veru ma kienx hemm ħafna nies, u dejjem ix-xhieda ta' nies li marru hemmhekk, ġifieri. U documentation kollha tal-United Nations ġifieri għal ġewwa Żibel. Xiex? Id-documentation tan-Nakba tan-1948. United Nations. Għax fil-kas nwaddabhom Tista' salvu għat jgħidek u tal-United Nations giddibin. Tista' żgur li giddibin. U l-organizations kollha li ddikjaraw jikkonfermaw dan li jeżisti fid-documentation tal-United Nations. Documentation aħna qed ngħidu, aħna qed nitkellmu fil-1948 il-United Nations li qed iżemmi inti ħolqot l-Istat ta' Iżrael. Le. ħolqot l-Istat tal-Iżrael. Mhux ħolqot. Mela x'għamlet? Ġie kkonoxxut fuq stat ieħor. U laqqas kulħadd ikkonoxxih. Stat ieħor li mhu l-istat, ma kien hemm ebda stat. Ħasra, inta tibqa' tixħad li ma kienx hemm istat. Ma kienx hemm stat, le ma kienx hemm stat. Dak inta tajdu. Min kien il-Prim Ministru? Xiex? Min kien ir-re? Min kien il-kalif? Konna taħt ħadd ma ħadd ieħor. Daqs kemm kienet Malta. Malta kellha l-Prim Ministru fi żmien l-Ingliżi. Kien hawn mela. Għax kien jagħti jagħmel papazzi qed hemmhekk allura. Le, fil-fatt kien jgħidu l-mandub is-sem, il-mandub is-sem tfisser bniedem li jmexxi bl-ordni ta' sidu. Jew min qed jieħu ħsieb. Allura dak tgħidlu Prim Ministru ma dik kienet erja kbira. Parti mill-Imperu Ottoman. Mela jekk trid tiġi għal dik ma ngħidlek ta' x'inhi sa jspiku. Ħammur naqra. Żomm, x'inhi sa jspiku. M'għandix idea. Mela sa jspiku hi. Wara li ġie. Sa jspiku. Allura. Sorry.
taf xettaj. Allura, ma nibdew ma ġejċaw biex nitkellem toqba ta' budnejja, ġejt nitkellem. Imma ma għaddejna minna ma nerġgħu fuqha. Mela ħanamlu biċċa. Wara l-Manic Empire ġara ġiet imqasma il-kejk jew il-parti ta' mek bejn l-Ingliżi u l-Franċiżi. U x'għamlu l-Ingliżi u l-Franċiżi? Tini, ġrat dak l-affarijiet jew le? Iżgur li ġrat. Għandhom dritt. Jek m'għandhomx dritt allura nofs l-istati Arab jiżarmaw iridu. Permetti, għandhom dritt. Ħanibdew minn dak Naħseb li kellhom dritt. Ġibni ġeweġiba ċara. Iva kellhom dritt. Għax invader. Le, ma kinux invader. Għaliex ma kellhom dritt. Ta' xiex, xidrit ta' xiex. Għax kienu imperu u kien taħħom. Le, mux imperu taħħom, dak kien kolonizmu. Sarbu ġejtarija. Le ma ġejtarija għax s-sawaxħallu l-ekin bil-fol. Isma ħagġeja. Isma ħagġeja. Inġartek tajt dak li u kullħat jgħu. ħanajd l-ekin. Mela, ġiviri inti skontok. Meta jiġi ħadd barra. Jiġi. Meta jiġi. Ismani, jekk jiġi imperu barrani. Sawa, u juhu għart fideħ. Joħoda. Joħu l-Malta, per eżempju. Jena joħu l-Malta. Ħat tirreżistih inti Issir tiegħu. Tirreżistih inti jew le? Stenna. U ġibni ta' din kun raġel biżejjed, tirreżistih jew le? Ma nafx, m'għandix idea. M'għandix idea. Jħodlok ardek, jħodlok darek, jħodlok il-mara, jħodlok it-tfal. U jġaħdek mid-drittijiet tiegħek fundamentali bħala bniedem u tgħid tagħmel xejn. Wejja kamon da kollu sentimentalizmu vojt, ma jfisser xejn. Iva, jekk se nitkellmu politika, jekk se nitkellmu isma' niftin, nimxu pass pass. Nimxu pass pass. Mela, jekk jiġi xi ħadd u jiġi minn barra u jinvadi art. Sewa? sentimenti tijak. Ġifiri inti għattajt li meta jiġi ħadd barra li mux ta' diklart. U joħodha bil-forza, dik inti għandek dritt, għandek id-dmir. Għal-rezistenza. Għal-rezistenza. Dak dritt fundamentali u skont il-konvenzjoni ta' Ġiniva. Mela allura l-Palestinjani, l-Arab, mandkom dritt tal-xejjem. Ħanelek għaliex, għax hemmhekk l-Arab ħaduh bil-vjolenza tal-imperu. Hemmhekk b'invażjoni ħadtuh. Minn min? Min kif minn min? Minn min? Min kien hemm hemmhekk. Aħna konna hemmhekk. Ma kontux hemmhekk intom. Dak inta tajdu. Kif min kienet dak inta tajdu il-prof. Ismani, jekk taf il-history. Ħanajdlek kif inhi. Ħanelek kif inhi. L-Islam, ġifri issa tabis fuq religjon, mhux reliġjon. L-imperu Islamiku, ngħidu l-imperu Islamiku ta' Mohammed, ġifiri, meta belaw kullum kien, daw ħarġu mill-Arabja, għax ngħidu Arbi, kien ngħid Malti. Franċiż, fi Franza, inna f'Ingliż, Ingilterra, imma Allah jbirek l-Arab kullum kien. Għaliex l-Arab kullum kien? Għax l-Arab, bir-rispett kollu lejkom iġifieri, intom l-ar kolonjalista qatrat id-dinja, għar mill-Ingliżi, għar mill-Franċiżi, u ngħidlek għaliex. Għax l-Ingliżi, permetti li sekonda, l-Ingliżi u l-Franċiżi marru ħadu u ponew ruhom u ħallew il-kulturi li kien hemm qabel. Mhux vera? Iva. Aħna għadna kattolċi. Iva għadna kattolċi. Zom. L-Indja għadhom Hindu għadhom. Fej mar l-Islam, erida l-ċallenġjak fuqa? ċallenġjani. L-Eġittu daħal l-Islam jew le? Għam kristjani u għam tlattibja u erba. Allura. Baqawem. Għaw ċaħat persekwitaw. ċettajdin. Ma naġraw. ħana il-lek jena għajt ma' wieħed mill-Alġerija. U fetaħ li għajnejja. Għedin kelbu, għalli għattax intom l-Arab, għalli ħna għalli xarab, għalli għana berberu, għalli għalina ħna l-Arab, u ma nies li dominawna, u ma imperialisti. Ma provejna għalix, le ma provax, għana l-ek għalix, isma, permetti li sekonda, intom, xtara mal-ħajt, Tieni ċans nirrispondi. Ismani, jena għajda darba kem trid, jiddeċidi minn jismana. Ħana, issa tieni ċans għan ispek. Mela, allura, inti kellek fis-6 seklu, meta kif 6 seklu. Daw, mill-Arabja,
Meta beda joġbu l-Mohammed li kull fejmur jisraq ikister u kollox taħt id-deħ. Bħal ma għamlu l-Ingliżi, imperialista bħal ma kienu l-Ingliżi, eżatt, imma qabel. Dak inta tajdu. Huma l-fatti? Le, mhux fatti. U xkull il-fatti? Hemm il-provi. Xi provi? Xkull hemm il-provi? Hemm il-provi smani. Li minn Mekka ippermettili ħadd ċans nitkellem. Da minn Mekka kibru. Veru kibru għamlu ħolqhom peru li kien imur mill-Indjan siktar il-bot, insejt kien jużu anyway, mill-Indja. U l-Indjan l-lum l-Indja ma jaħmlukomx waħda sew. Għax l-affett li saru l-Indja u ma tal-waħx li għamlu l-Musulmani. U taf daqsi daw, jek ma taf ġal affarijiet, ma taf l-istorja. Mill-Indja sal-Pirinej. Dawnu mal-fatti għadta qalbi, din l-istorja mux għat nivvinta jena. Tin il-provi tal-tajt. Jena maġeġ biex natik il-provi. Muru fittix u għarrab il-nis. Mira, isma' li għaj, isma', ħanka għarda n-nis. Lema kamera nħares, dik. Isma' temnu nix li għetnaj. Jena t-najdilkom. Ismani, temnu nix, morru fitxu, u taraw kif ini l-istorja. Mela, fis-6 seklu, l-Arab, Nord Afrika kienet kolla l-Isranija. Kolla. L-Indja kienu buddistu affarijiet. Daw marru u kissru kull kultura li sabu u għamluha kolla musulmana. U issa tgħid li għaxem l-insara, vera li ġetu hemm l-insara. Mhux li ġetu biss? Kif kienu Palestina. Kif kienu smati. Kienna għax Malta, anka Malta rid tħallas il-ġizja. Ġifiri protection money, bħal tal-mafja, tadi. Bħal-mafja, tħallas il-protection money biex ma noqtlu. Dak il-terminu tijak, taqbax tuadda bid-diskors. X'in il-ġizja? Il-ġizja tipu ta' taxxa. Taxxa, tħallas l-istat biex jimexxi u jagħmel l-affarijiet u jipproteġik. U jipproteġik għatilek. Biex jipproteġik. U min kien ħallasa? U min ħallasa? Ma mimma. Kulħadd, tiġix tal kulħadd. Le mhux kulħadd. Il-ġizja kiet magħmula fuq dak li huma zimmi. Ksibta iktar. Tiddispjaċini. Il-ġizja fil-fatti hu. Ħankompli. This is historical, this might. Kulħadd jafa ta'. Ma taqdi bismira l-ħadd. Il-ġizja kiet tiħallasa minn huwa zimmi li huma mhux Musulman. U l-Musulman, żamm. U l-Musulman kienet iħallas il-zaka li iktar, by the way. Oh, sajt muxek. Mela, ħalli nerġaw. U tarġa muxek, ħalli u min ma kienx jiflaħ ħallasa u kien imur għand min qed jimexxi kien jiġi zintat u għamid dokumentati daw l-affarijiet. Isma' ħankompli fuq 1948 importanti. Kompli, mbagħad naqbżu. Iftaħt ħafna. Żamm. Le ma konna importanti daw. Iftaħt konna importanti. Iftaħt fuq ħafna affarijiet li inkludi minnhom l-Iżlam ixtered bis-salt, bil-forza. Bil-forza. Tiġix tal-li ma' bil-forza l-Iżlam. Domandax, ħanajdlek, in-nies ta' barra huma intelligenti u inti intelligenti u il-forza ninqas wieħed. Inti trid tgħidli li dawk in-nies li huma nibda naħsibha ta'. Ismani, dawk in-nies tal-Arabja li huma ta' l-Arabja mhux l-Arabja Sawdita, l-Arabja ta' dak iż-żmien. Ta' Mekka ngħidlu, mhux Mekka qed ngħidu aħna. Kemm kellhom nies? Bħala popolazzjoni. Ismani. Zab, ħanajdlek għala. Ma taħsibx li dana, għax inti kif għattajdin, daw kienu jisom nemel. Setaw jinvadu d-dinja kollha. Mhux għax in-nies oġobhom ir-reliġjon u l-fidi Musulmana u saru magħhom. Huma wkoll kabru li jaqgħu l-nies jispiċċaw jafu fuq l-Iżlam u kull min oġbu l-Iżlam daħal min ma oġbux baqa' fejnu. Le, it wasn't like this is not history. No, għad ngħidlek xi ħaġa. Nintaf li għad ngħidlek il-verità, ħa ngħidlek għala. Għax inta tgħid tal-Arabja. Ma kemm kellhom nies daw mhux invadaw. Iva. Il-Persian Empire, il-Roman Empire, l-Indja, parti miċ-Ċajna, l-Afrika. Kemm għandhom nies? Ifhimni, di maġrata bis-slejta li veri nifhem. Għad nitkellmu f'200 sena ta' għax f'200 sena ta' tajdin. Mela 200 sena. Żamm, iva, imma kemm kellhom nies li huma kapaċi jiġġieldu jaħdu jkissru jafġu u mhux tek, ħanajdlek waħda, l-Ukrajina. Putin bis-saħħa tiegħu kollha se tasalhom il-ġurnati jagħmel impose fuq il-post jew jaqbad jew handover. Aħseb wara dak l-attijiet kollha. Fejn nies qed jiġru fuq il-sibel jew ismani. Tħallas il-ħass, tħallat il-ħass. Le, tħallat il-ħass mal-karfus. Tipprova tqarrab in-nies bil-mod ta' kif qed titkellem.
Qarraq bin-nies. Le, le. Tal-Arabja ħadu. Jiena qed ngħidilkom, sinjuri. Come on. Sinjuri, qed Come on, ngħidilkom. wejja. Jiena qed ngħidilkom. Tieni, Iċċekkjaw li qed ngħidin. Li qed ngħidin. Nemmina. Iċċekkjaw. U hekk hu gideb, għajdu li hu gideb. Però tu tgħidu li għaliex hu gideb. Mela ħana dat jgħidli dawn minn fejn ġew dawn l-iskola. Hija faċli. Hija faċli ħafna. Hija l-ista storja ta' kif kiber l-Imperu Ottoman. L-Imperu Ottoman beda, aħna ngħidu l-Ottoman, mentri dak huwa Osmani, għaliex. Dak kien hemm wieħed Osman, sewwa, kien ħadd kien biċċa x'ismu. Ma kien ħadd, kien small fry, very small fry. Da beda. Dan kien tribu. Imma eżatt, biċċa tribu żgħira ħafna. Tribu tal-Kajmin ġo Turkija. Minnu ħar. Ismani, naf x'qed ngħid. Allura Naf biċċa, ma kien ħadd, le, ma kien ħadd. L-Imperu Bizantin ma kien ħadd. Ma kien ħadd, wejja, kamon. Isma' niftit. Bil-mie li kull civilization titla' Umbat tarġita t-spicċa? Isma. Sallum il-ġurnata ħaf l-Eġittu ma nafux is-civilization tal-Eġittu fin marret. Sallum il-ġurnata memx libda dokument li juri dik is-civilization kollha. Nafu fej marret, ma nafux fej marret. Le, ma nafux kif jispiċċat. Nafu kif jispiċċat. Kif jispiċċaw kollha, Le. Meta jsiru komdi, malli jsiru komdi. Kif qed jiġri l-Ewropa bħalissa. L-Ewropa, u għalhekk l-Ewropa hemm ċans ta' tinbela mill-Iżlam għax l-Iżlam għadu tiela. Mentri l-West nieżel. U tara tinduna li nieżel, jekk mhux jagħmlu xi ħaġa. Jekk mhux jagħmlu xi ħaġa l-Ewropa. Toġbuk dead meat, m'hemmx titfixkel. Ismani, jimportant kompli l-argument. Mela, Osman. tal-Ewropej, mhux tal-Musulmani. X'beda jagħmel? Beda jirrejdja u jirbaħ. Meta beda jirrejdja u jirbaħ, in-nies ta' madwar. Għada tajjeb, għanna, dana qabel il-gwerra ma kienx bħallhom soldati ħallasom, kienu jieħdu il-bottino, il-buti, u inti taf daqsi li kienu jieħdu l-buti, li kienu jieħdu l-skjavi u n-nisa. Zam. Għal-informazzjoni tijak, l-Islam u l-iktar religjon li libera n-nis mill-skjavatura. Għax kien ġal. Mu veru xej, ta' mu veru xej. Ma mux veru. Dak kien tattajdu. Le, mux kienet najdu l-istoria tattajdu di. Le, zom, ħanajdu. Kien ma najdu xej, ma jena fħaġa. I'm quoting history. L-iskjavitu fl-Afrika, l-iskjavitu dak li najdu li għamlu il-bojot, l-Ewropej, huwa kollha xogħol l-Arab. L-Arab kienu jiġu ibijaw l-iskjavi lill-Ewropej. Ja tara kodba. Le, mux mur fit-tex. Le, mux fit-tex. Il-dajis li kien jikkednepjaw l-Afrikani jihdom l-Europa. Inti tgħid l-Arab kienet ibiħħuhom? Mela, mux l-Europa, l-Amerika. Mela, l-Arab kienet ibiħħuhom? L-Arab u ġibħabhom l-Afrikani stess. Ġifieri inti tgħid li l-kaċċaturi Amerikani li kienu jmorru ġol Afrika. Ma kienux imorru. Ma setawx imorru. Ma setawx imorru. Kif South Africa fis-sitwazzjoni li ġiet fiha bil-apartheid. Dik x'għandha x'taħseb dik wara ħafna. Kienet ngħid fi żmien is-16th century u wara. Ġifieri. L-Ewropej. L-Amerika kull manda 200 sena, tdawwarx l-affarijiet. Għandek l-Ewropa għandha 200 sena. L-Amerika għandha 200 sena. F'dawk il-200 sena konna wara 16th century, nitkellmu fil-18th century. Kif ġiet istabilita u kellhom l-ġlid bejnietom u għatu l-xulxin, paru ma importax. Il-problema qiegħda kienet l-white man dejjem kien ħaseb lu superiori iktar minn kull inkwarazza. Kien jinżlu Le, qalbi, le, mhix li kien ħossu superiori, u ngħidu kif ma t-tex tort. Għala. Għawajja, ħares, madwara kont kontaf. Kien darba smajt priet ta' imam. Smajt priet ta' imam, l-Eġittu, imam et najdlek tal-Eġittu. Għaraw il-Rolex li għandkom, min għamilom? L-Ewropej, il-karozzi li għandek, min għamilom? Da imam, ta' mux għetnajdu jien, l-Eġittu, jekk insiba. Inta t-tiħu parti mid-diskorsi. Apparti, għaxawa kien d-devjaw. Mela, ismani. L-Ewropej għat ma setaw jitnimorru l-Afrika u jitlu jfittxu jisirqu n-nies. Għax ħabba l-mart. Ma setawx. Għax l-Afrika kienet danger għal-jom. Dali kien jiġri kienet diħu. Don u għaffar. Dali kienet diħu. Da kienu jġildu. Permet, tini ċans. Kienu jġildu bejnietom il-tribujiet Afrikani. U jihdu. Viva, mela, xinu. Mela, aħna, isma ħanajlek, aħna
aħna konna skjavisti ta' il-Maltin aħna konna u l-ar skjavisti li kienu fil-Mediterran. Ġifieri mhux qed ngħid xi ħaġa, ġifieri. Għax aħna konna l-ar korsari li kienu fil-Mediterran. L-ar xiex? Kursari, ħallelin tal-baħar, pirati. L-ar konna. Lar, u bdejna minn żmien l-Arab u bqajna sejrin sa' kemm waslu l-Ingliżi sal-battalja ta' Waterloo. Ġifieri mhux qed ngħid affarijiet biex ngħid najjar, jien mhux qed najjar, jien qed impoġġi l-fatti. U l-fatti. Ħanajdlek għandek ċertu fatti tiegħek biss ta'. Le mur informa ruħek, informa ruħek. U tindun. Mintix informat. Mintix, l-Afrika kien wara li kienet l-Afrika. Il-white man. Niżel hemmhekk, apparti li kien jisraq l-iskjavi. Le, ma kienx jisraq. Le, ma kienx jisraq. Kienu ħadu handover, għax kellhom l-armamenti, kellhom xertu. Le, l-iskjavi ma kienx il-Portugiżi, l-iktar il-Portugiżi. Eżatt, il-Portugiżi. Il-Portugiżi, l-istorja kienet tkun di li ġildu l-tribujiet bejnietom, joqtlu xurxin, joħduhom skjavi għax rebħulhom, ibjaw mill-Arab u l-Arab ibjaw kienet, that was the drill. Di però ma tix tiġri l-lum, għax l-lum nistaw Għada sal-lum, l-iskjavi fil-dinja arbija għadu mur il-Sudan, għajd li għakkem xekkem xil-sira, il-Sudan, għadu sal-lum. Ismani. Leġi barrani għalla 6,000-7,000 euro li daħalek kważi 6,000. Ismani, ħanajdlek, għalla l-argument, għalla niprofaw nsibu common ground. Irdu mill-argument li probabli mhux se jkun common ground xejn. Nilu ma nirħajja mnejka. That man is flawed. Ġifieri, jiena meta jiġini xi ħadd jgħidli għax l-Iżraeljani id-demonju. Mbagħad jiġi ħadd jgħidli għax l-Arab huma d-demonju. Ngħidlu li ma tafx għax tnejn huma d-demonju u tnejn huma għandhom il-preġi tagħhom. M'għandix dubju. Ġifieri, min jiddemonizza, jiena diġà għamel majnas miegħi. Min, per eżempju, għax daw ġew ħadu l-art, ma kienieċ hekk l-istorja tal-1948, assolutament ma kienieċ hekk. Di kienet, l-art kienet tal-Imperu Ottoman. L-Imperu Ottoman tilef il-gwerra, sewa, u tilef dak l-art kollha, u tilifa, sewa. L-Ingliżi u l-Franċiżi għamlu ftehim bil-moħbi, sajspiko, u għalu ħanaqsmuh bejnietna. Mela hekk l-influenza Franċiża. Għek l-influenza Ingliża. L-Ingliża kienu clever, għax kienu jafu li hemm iż-żejt l-Iraq. Tawet nitkellem jien. Ħalli ma tajx ċertu nwaqf. Kienu jafu li hemm iż-żejt l-Iraq. Tantu hekk li żammew kurutur mill-Iraq sa Ħajfa biex ikun jistgħu jwasslu z-żejt għalihom għax l-ewwel gwerra rietom li ż-żejt huwa importanti. Dak iż-żmien l-Ingliżi. Ħajfa fin kien? Ħajfa kienet fil-Palestina. Grazzi. Dak iż-żmien. Hija fil-Palestina l-Ingliżi jekk kienu jgħidu l-Palestina. Grazzi. They revived the name Palestine. Grazzi, ħanajdlek, ma stajx it-tieni rigal, isbaħ minn dak il-lejla. Ma tajtek xejn. Ma tajtek xejn. Ma tajtek xejn. Għax il-Palestina kienet tibda mill-Iraq. Mela. Zom, għatta kontradixxi li kien nifsek. Tafx għallu. Tafx għallu l-Arafat ħafez Assad. Mux Clinton taħt najdlek. Mux Netanyahu. ħafez Assad, taf minnu ħafez Assad? Naf minnu? Missir Missir il-Bashar Assad. Taf xallu l-xisbu l-Arafat? Li by the way, ma kienx Palestinjan, ħafna nis għazjabu għadi. Alright, għajdli. Arafat tiġiru kull lider li għatkellom il-Palestinjani, Eġizzjan. Le. Eġizzjan. Le, ħasra. Arafat, aħna nafu l-istorja tiegħu minn meta kien jaħdem ġol Kuwait bħala inġenier tal-elettriku. Inna n-nuwi kien ħabib tiegħu, tiġi xtajt li kell-moħra. Eġizzjan kien. Le, Palestinjan minn ġo Gaza. U jgħafem, għax internet nġiblek id-dokumenti. T-provax. Isma, dardu namlu session oħra. U kulħadd tiġi fid-dokumenti. Pero ħanajdek waħda salv. Eġizzjan. Dak għabadat li trid. Ismani. Hemm domanda tinforsa li l-nifisa bħalissa. Intat li żewġ affarijiet, għat li l-Palestina kiet minnaħa tal-Iraq. Ġifieri qed tikkonoxxi li kien mill-Iraq. Le, ma kienx hemm Iraqqiet. Kif jista' jkun? Ma għax l-Ingliżi ħolquh. Bis-serjetà? Mela biċċajt. Allora l-Babylon ċismu civilization fejn kienet? Ma mhux Iraq. Mhux Iraq. L-Iraq kien. Allura. Ismani, ħanajdek, bniedem inħobb l-istri. Ismani naqra. Anka jien insertajt kombinazzjoni. Rajt xi ħaġa insomma hekk. In edict tal-istorja. Forsi ma nżomx id-dati eżatt. Id-dati ma interessawniex. Imma
Il-1948 tiftakar. Zam, l-affarijiet, eżatt, imma dik għax dik kiena minn nakba. Il-katastrofi tal-poplu Palestinjan. 700,000 persuna ġew evakwati. Bil-qawwa tal-militar. Dokumentat, tista' tgħid dak tista' bil-qawwa tal-militar. Bil-qawwa tal-militar. Bil-qawwa tal-militar. Taż-Zionisti. Arbi. L-Arab keċċewhom. L-Arab. ħarejdlek, daħħax nisbik. L-izbija, jena il-repeti, fitxu, fejja, taf, kħadja fuq il-Facebook tijaj, ibat u għajdu li kena tajt ċuċati, ibat ma ħatsibu mux ċuċati, imma smani. Civilization ta' Babylonian kienet edha, ġol Iraq. Zgur, mela xinu, ovvijament, tu. Daqs il-kemin civilization tal-kanajs kien ġol Palestina. U kellek li ġittu. L-Itmanic Empire. Zom, ħoldes, u xtaħ l-oħra. Border mal-Palestina edha. Ejja, mandaħ l-oħra li raqqija ta' Zom, li rrid najdu, l-Itmanic Empire. Kif għatta jinsew? Sajspiko, ġiet. Il-borders inventati. Dak li l-lum l-Europa kienet għawdieħ wara it-sielt Italjeħ u provat wara t-tini gwerra dinja li by the way, kien l-Ewropej minn ikkrejawa, mux il-Musulmani jew l-Arab. Xiet najdu? It-tini gwerra dinja ġiet xismu, mid-ġilda, bejn l-Ewropej stess. L-ewwel gwerra dinja. U anka l-ewwel gwerra dinja u t-tini gwerra dinja ma kienx involuti fiha l-Musulmani, anzi, kienu minn taħt. It-tini gwerra aħjar ma mela mhux hekk, issa aħjar ma nsemmux it-tini gwerra Hitler. Le, ma nsemmux il-Hitler. U l-Gran Mufti. Il-Gran Mufti ta' Ġerusalem. Ma nsemmuħx. Il-Gran Mufti. Għalli ta' Hitler. Liħolo l-essessa għana Arab. Come on. Xala. Zam, f'sekonda. L-ewwel gwerra dinja u t-tieni gwerra dinja. Imnalla l-Ingliżi waqfuhom il-Ġermaniżi għax massakru kien jagħmel. Waqqaftek. Le ma xejn semmi affarijiet. Le, għax tsem qed tipprova tuqafni ma nkompli jom. Sorry, dispjaċini. Skuża ruħ. Naħferlek. Le, salvu, ismani nara. Il-biċċa xogħol ta' Sajspiko. Ħanibda minn hemmhekk għalissa. U tqassim tal-Itmanic Empire. Dawk kienu kollha pajjiżi msemmija bisimhom l-unika ħaġa differenza li kienet li ma kellhomx borders kif nafuhom illum il-ġurnata. Ma kienx hemm borders għax kienu igawdu minn dak li llum il-ġurnata l-Ewropej itsiltu għalih u nnexxielhom jagħmluh to certain extent. Kellhom il-borders waħda miftuħin, tista' taqsam minnaħa l-oħra, tista' tidħol anke jekk tkun bniedem minn fejn int, taqbad tgħaddi bil-karavan u tibqa' diel sa fejn għandek jew fejn trid. Kellhom l-istess currency, l-istess mulita li kienet tat-torok dak iż-żmien u kellhom ħafna affarijiet features li inkludi l-lingwa, inkludi r-reliġjoni, inkludi il-rabta familjari mħabba li kienu ħafna drabi jiżewġu minn xurxin u jimmuvjaw ħadsib ħafna tribujiet. Sibhom ġo Saudi, sibhom ġo l-Sirja u sibhom ġo l-Iraq u sibhom ġo l-Ġordan u affarijiet minn dawk. Ġifieri dak l-attajident li dak iż-żmien kien jgawdu minnu dellum il-ġurnata l-Ewropea tgawdu minnu huma dawwaru l-affarijiet bil-kontra, ma baqgħux jgawdu minnu dak. Jimporta. Ħankompli. Għax inti qed igawdu minnu. Għax kien igawdu minnu. Ma kienux igawdu minnu. Kien igawdu minnu. Tantu hekk għamu kontra l-Ottomani. L-Arab kienu mafġin mill-Ottomani. Ngħidlek waħda. L-Ottomani kienu ħafna qar mill-Ingliżi u bil-Franċiżi qed insemmi. Tantu hekk l-Ingliżi u l-Franċiżi tawkom l-istati, tawkom l-arti, tawkom stat. Ħolqu mela x'għamlu. Ħolqu l-istati. Ma ħolqux l-istati. Le, il-Lebanon ma kienx jeżisti, u laqas kien jeżisti, ma kienux jeżistu dawn. X'kienu jgħidulhom dak Ma kienux. X'kienu jgħidulhom ma kienx jeżisti. Le, kien jeżistu, kellhom isem. Ma kienx jeżisti. Pajjiżi tas-Sirja. Is-Sirja iva, Sirja. Hemmhekk kienet is-Sirja kollha. Le. Dik kienet is-Sirja. Le, żomm, ma kienx pajjiż, kien jgħidulhom bilad ix-Xam. Min jaf bl-Arbi, min jaf bl-Arbi jaf xi tfisser bilad tfisser pajjiżi, states. Countries. Ma kienux countries, għax l-Ottomani għat ma taw witch l-Arab joltaħat li joħloq pajis, għaddim zammew il-kulħat ma feċ ta' għax għana najdu għax l-Ingliżi għaxek. L-Ottomani ma'kom ma l-Arab kienu vera ħodor. Tantu għax għamtu kontrijom. Għana jidlek, fejn għamu kontrijom? Li fis-Saudi, fl-Arabja.
Fejn Mek bis kellhom il-kukki. Le. Għax daħna kienu kollha. Le. Tara, Tal-Maltin, bis-saħħa tal-Ingliżi. Mela. Bis-saħħa tal-Ingliżi. Ħajja ngħidu l-istorja. X'inni skup daw allura nislara biżejjed tista' taqra minn fuqu, però l-Ingliżi ridu jħelsu mill-Ottomanic Empire. Kif semmejt inti? U kif semmejt int? Għal raġuni li semmejt int. Mħabba żejt. Ħabba żejt, mhux objew, dan mhux kwaħt tal-ċawbadu Daqs jiġbed. kemm illum il-ġurnata bil-rapporti li qed joħorġu bħal-istot jikklerifikaw għalfi saret dik li gwerra fuq il-Gaza, li qudiem Gaza stess hemm ammont ta' gas. U dawk il-vapuri tal-gwerra kollha li qegħdin hemmhekk u l-aircraft carriers li qegħdin hemmhekk stand by. Ma nimmaġinax għal-Ħamas biss għax il-Ħamas ma naħsibx ħajjeħdu magħhom daqshekk. Taf li mhux għal-Ħamas. Allura għal xi xedin? Ma tafx għal xedin. Għal xi xedin? Mhux għal-kalifat tal-Iran. Come on, inti bis-serjetà. Daqqasu ma' Arab daqqasu ma' Arab. Żomm, int bis-serjetà. Mela xejn, mela xiex. Ġifieri inti tgħidli l-Iran ħatef qudiem daw kollha? La, l-Iran huwa l-ikbar teddida li jagħmel bil-Middle East. Għad nistaqsik domanda sempliċi. Xiex? Int taħseb l-Iran ħatkun miġnuna biżejjed. Tiegħek qudiem dak il-qawwiet kollha? Ma naħsibx fil-fatt. Ma naħsibx fil-fatt. Allura. Ma naħsibx fil-fatt. Għax illum. Ma saħu bisaqqu l-ħas il-ħamas. Allora bisma m'għandix naqsam ta'. Dak intom għafixtu illum. Ma. Qed nerġa' ngħidilek. Il-pjanijiet fuq Gaza Strip u daw ħarġu dokumentati jumejn qabel jew ftit ġranet qabel l-attakk fuq Gaza minn li ġara. Netanyahu ġol l-United Nation bil-mappa fidejh u jagħti triq li hemmhekk ħajgħaddi kanal, Ben Gurion Kanal. Isa ekwivalenti ta' Suez Kanal. U għalfet trid tsir hemmhekk għax l-iktar post viċin l-iqsar. Għax inkella jkollhom iduru mad-dawra ta' Gaza. Ġifir baqa xaħbi għada għal il-kulħat. Tajjeb. Taħseb li huwa. Tajjeb, ġifir għattajt tagħmel acting cleansing li 2.2 miljon. Le, ħanajdlek. Minajr ma jnaħħi il-poplu ta' Gaza, minajr ma tnaħħi il-poplu ta' Gaza, ma tistax tamela. Għalix ma tistax tamela. Għalix ma tistax. Għax ħataddi minn ġo Gaza. Allura, minn ħaddi minn ġo Gaza, jgħu għaw kol. Intom l-izbaltakom ta' xinu. Permetti li sekonda, l-izbaltakom ta' xinu tal-Palestinjani. ħana dikom parir. Għax ħana niddej, bere, ma nħuġ gost narakom mabġinek, ma nħuġ mux gost, għawa. ħana l-akxin differenza kbira bejnkom bejn l-lut. Il-lut klever bizzejiet biex użaw il-ħattijħor l-Amerika. Intom kontu ċwiġ bizzejiet. Le ħallejtu minn jużakom. Taħseb li l-lut għat jużaw l-Amerika u l-Amerikan għat jużaw Le, il-lut għat jużaw l-Amerika. Il-lut għat jużaw l-Amerika. Ġibu l-video, ħanajdlek, jek għandek ċans, Mario, irrid il-video ta' Biden ma ta' tjajdlek, l-sbaħ investiment li għamilna u krejna dak l-istatu, kiku maġiġ krejat, konna se nikrejawh. Tejni ċans, mela, mux il-lut għat jużaw l-Amerikani, l-Amerikani għat jużaw l-lut għat jużaw. Emma l-lut, minnet iqawdi. Muxin izgur. Muxin izgur. Mux il-punt mux dak, il-punt, inti tini ċans, għan nispiega il-punt kif indu tijaj. Il-punt tijaj u l-lut li dem u ma poplu klever minn dem ekki. Bla dobju, le, ma tistax Jena najt li l-lum għan jeni. Jena najt li għasum minn d-dinja nofsom daw n-nis. Jek tuħud bibja minn ċertu Għattijom ħafna aktar minn. Għal xi raġuni hemm li kulħadd jobodhom minn dejjem. Tafala. Għaliex? Għax dak li għaddejjem minnu aħna minn 1948 sal-lum. Kull poplu provaħ u Isma, il-Nazijiet tissemmi l-Ġermanja. Il-Ġermaniżi bħalhom għamlu ta' daw joħolqu ħafna affarijiet għal usbax il-lut qed jerdu l-ekonomija għax il-lut ma kien veru xejn, imma kulħadd temmina. Ifimni għamil lut estrem. Skużi ta' il-lut ta' minilu kienu ta' pejt. Ulluti normali. Li ma jfux salvu jew ma rċafu jew ma rċit jemmettieħ. Qabel nitlu għal dan is-suġġett irridu nkunu nafu x'inhi d-differenza bejn il-lut u l-moviment zionista. Lu ħaddar argument. Din favorikom, mux kontrikom. Din sanajt favorikom, mux kontra. Id-differenza kbira hi li l-lut ta' klever li huma sfruttaw
lill-Amerikani għax jafu li għandhom bżonnhom. Intom iċ-ċwieċ ħallejtu min jisfrutta lilkom. Intom sfruttawkom l-Arab kollha u tawkom biss kemm felħu. Issa jisfruttakom l-Iran u tħallhom iċ-ċwieċ. Intom imiskom għax ngħadili ma nistax nifhem lilkom ta'. Intom imiskom tidu tiġġieldu l-Iżrael mela ma niġġielidlux ħaqqan għandu skyscraper nagħmel 3. Għandu ħaqqanna biċ nagħmel 6. Mbagħad jiġi waqgħhom lok bl-ajruplani kif. U x'jiġi waqgħhom bl-ajruplani mu veru xejn hu. Mu veru xejn. Le żgur li mu veru xejn. Inti taħseb kollha dawk l-attakki kollha. dak l-attakki kollha saru, ħanellek għal saru. Għax intom bħalna l-Maltin, ċwieċ. Għana flok għazinna tajja għazinna l-ħazin. Għamilna l-istess balla. Inta jizgur, għaziltu l-Hamas. Fit-2005 l-Izrael telaq, ista l-raġuni għall-interess telaq minn Gaza. Għalfej? Għaxek qabillu? Le. Għaxek qabillu? Għax il-nies kienet jirreżistu. Għaxek qabillu? Le, għax il-nies kienet jirreżistu. Kejkun Ma ta' xifla għal-casualty. Fil-fat kien jgħid rabin nixtieq għada fil-ħodun u nsib l-Gaza kollha taħt l-ilma. Ma issa ismani. Jekk inti nħu dik l-attitudni, għat ma tista' tiftijem maħat. Inti jienet ngħidlek, fit-2005 il-lut ħarġu, telqu. Min fejn? Telqu minn Gaza. Proset, ġara wara. Ġara wara. Ġejna fastidju. Le, tħalli biċċa kbira barra, X'in il-biċċa kbira? Il-biċċa kbira barra. Għana biex xiret. Għana biex xiret. U diġajt l-mux veru. Recent history. Sissa kamil darba u rajtek li kamil kalla tajdint mux veru. Le, la kien tajdu. Kompli, sal. Mela, fit-2005 kif tal-ullu ċamlu daw il-Palestinjan. Bdaw jitqatlu bejnietom, jisparaw il-ġurġin, jitfaw il-nismu fuq il-bju tal-isfel, il-Hamas mal-PLO. Vera mux vera. Mux vera, ma ġraġdik. Zom, jekk trid iva jew le, ma tistax tuħu risposta. Jekk trid tkun taf il-fatti, differenti. Dawnu mal-fatti. Le, il-fatti li ġildu bejnietom iva. Imma ġaraw x'kien il-fattur u x'kien l-elementi. Naħseb għandna bżonn programm ieħor għalih. Ma naħsebx għax faċli, għaliex għax PLO b'xi mod maniera qalu klever biżżejjed qalu isma' mhux ħajja nippruvaw nirranġaw għandna forsi neħdu xi ħadd mill-metlub naħdu li nista' and I think li fid-dinja. Mhux I think I'm sure. Li fid-dinja il-kompromess m'hawnx jisbaħ minnu. Li ċċedi biċċa. Sawa? Imma xamlu Gaza. Permettejna sekonda. Sekonda waħda. Għax l-aħbarijiet ma nisimaw. Xamlu l-Gaza. Mela, taqatlu u għaslu l-Hamas. Votaw il-Hamas. Il-Hamas tal-għawem u għamlu bħal Hitler eżatt. Talaw bid-demokrazija u għamlu dittatura. Għamlu 15 sena hemmhekk. Daw, flok ħadu ħsib in-nies tagħhom li kien dmirhom għax huma l-qatar qegħdin il-kbarat, vera jew mhux vera? Mhux vera. Le mhux il-qatar qegħdin. Għandek fis-Sirja kien hemm nies. Bil-ġett. U miljonarji, biljonarji, vera jew mhux vera biljonarji. Vera jew mhux vera biljonarji. Isma' jekk tipprova timpressjona n-nies billi taqbad tajt ċertu informazzjoni issa korretta, ngħidlek jiddispeċini, ma tafx kollox. Għajdlek id-dib, mela għajdlek id-dib. Le, għax minnhom kien fis-Sirja tal-qole il-Qatar, kien hemm minnhom fil-Qatar tal-qole il-Turkija, ġifieri ħin kollu kien qed jimmuvjaw. Issa mhux kull fejn kienu s-Sirja erdu s-Sirja, palma erdu l-Ġordan, palma erdu l-Lebanon. Ismani. Inta fxattajt. Naf xetnajt, għatnarak għattajt vera klim arriqi. Le, mux arriqi. Daw fatti. Għattajt li futtaw s-Siri. S-Siri vera l-Ġordan, vera ta' bizli xo Ġordan, għabat fuq Sirja kif tkellimt. Inta għattajt li fil-Sirja, u ma kienu l-kawżun tal-li ġara fil-Sirja. Allora, ħanċadijilek dik. ħanċadijilek. Imma l-Lebanon le. Zom. Il-Ġordan laqqas. Zom, il-Lebanon xanna, ħajja, għanabdew. Il-Lebanon xanna, il-Lebanon kien pajis paċifiku, kienu jgħidulu il-Pariġi tal-Middle East. Daħal Arafat. Min fejn daħal? Min daħal naħseb daħal kienu keċċaħ mill-Ġordan. Min keċċieħ? Le. Keċċeħ mill-Palestina. Le, mill-Ġordan. Mill-Ġordan. Għax ipprovaw l-Hussein. Ipprovaw joqtlu 3 darbiet. Taf min ispiċċa defendih il-Hussein, taf min ispiċċa defendih il-Ġordan. L-Pakistani, taf l-Pakistani, taf li Zija Ulħa, dak li wara kien sar
li kien sar il-President u bat ma nkun qatlu għaġaw kollek jispiċċaw. Taf li hu kien il-ġeneral li keċċa da mhux l-luta. Qatel eluf ta' Palestinjani da Pakistani, Musulman. Taf li hu keċċjhom mill-Ġordan. Tafha jew ma tafix di? Le ma nasa. Ma tafix. Biex tħallina nirrispondi. Għana laħad, jgħid li inti. Il-Palestinjani meta marru Libanu, minn fejn marru? Qasmu mill-Ġordan għal-Libanu mill-ewwel? Mill-lider xi ħaġa ġara. Hemm borders? Ma naħsibx li hemm border. Allora qasmu minn fejn? Le ma nafx, ma nafx. Le ma ħanajdlek il-Palestinjani kienu ġew Libanu dak li ġew mkeċċija mill-Palestina. Iqafhem. Għax l-affarijiet iddawwarhom kif trid tista', però li qed ngħidlek kien bil-fatti. M'hemmx border ta' Piella u hemm kien. Mar. Għax imbagħad Arafat mar hemmhekk għax il-parti sostanzjali mill-poplu Palestinjan kien marru ġew Lebanon u kien qiegħed ibbażat hemmhekk biex jaraw kif jistgħu jieħdu lura dik l-tgħidlhom. Mela inta tgħidli tista' toħodlu ma sax noħodlok. Le, mhux hekk qed ngħid, kien qed ngħid. Li l-iżbal tagħkom il-Palestinjani. Tagħkom il-Palestinjani. Li kif jgħidu Taljani. Żomm, int l-telespettatur bħalissa ibistlu minn ġewwa Gaza, għal ġewwa l-Ġordan, għal ġewwa s-Sirja. Iva kollox marbut. Le, mhux marbut qed tipprova tqarraq bin-nies bil-mod li titfa'. Le, ħafna affarijiet qed toffendini. Qed toffendini, le qed toffendini. Le, qed toffendini. Qed toffendini. Isma' nqarraq bin-nies. Ġifieri jiena tajt li nqarri i. Ġifieri jiena tajt li raġel ħażin. Le, ma intix ħażin. Le, allura hekk qed tajtu. Le, inta tipprova titfa' xeni differenti. Fi żminijiet differenti. Tipprova timpressjona li dak li ġara. U hekk ġara? Le, mhux vera. Għax ġara. Għadni kif ċekkja l-Pakistan u x'veru li keċċew. Għatta biżdi fuq il-Ġordan fejn kont għadek is-Sirja. U rajtlek li fis-Sirja mhux kienu l-Palestinjani. Iva niblaħħa ħażbal. Ġewwa l-Libanon ħażbal iva. Ġewwa l-Libanon irġajt. Għatlek minn fejn għaddu dal-Palestinjani kollha. Int għatli ma nafx. Għatlek hemm border bejn il-Ġordan u l-Lebanon għatli le. Mela minn ximkien daħlu, mela 90% minn ġew l-Palestina. Kif ġew mkeċċija. Mela ħanerġa' nibda mat portiħor. Ħani ħunar Għax taħraq. Le, għax ngħidlek għala, għax jien l-iktar ħaġa li ddejjaqni. Dettikani ħafna, meta nara bniedem intelligenti. Però l-informazzjoni li għandu mhux qed joħorġu. Jien minn kollhom kien nisma' ta' mill-Ġażira band kulħadd. Għalek għandek it-taħwit. Jiena personali, jiena aspalla ma nemmen. Allura ħadd ma nagħmel alla tiegħi l-Palestina, l-Iżrael, l-ħadd. Dak il-verità onestament, ma tantx għandi grazzja magħhom bħalis. Għax m'għandix grazzja magħhom. Fina, ġej minn li hemm dik l-antisemitizmu. Qiegħed imdaħħal hemm. Inti ngħidlek xi ħaġa fuq l-antisemitizmu? Tippermettili ħanaqbis fuq dan is-suġġett għal sekonda? Ħanejdilkom għax ovvjament il-ħin. Naħrabna bik. Dak li preparajt kollu tista' twadbu le. Nistgħu nagħmlu xi programmi li toħra. U kemm trejt, biex biċċaqat. Issa nixtieq naqbżu ftit lejn l-aħħar. Xemm illum. Da jisu beda kollox reġa' mis-7 Ottubru fix-xin il-Ħamas. Qabdu tefgħu balla missili u l-Iżrael qal. Mhux propja missis propja. Daħlu fl-artijiet bin-nies, ġifieri l-Iżrael qal li inqatlu 1000. Le, l-Iżrael qal. Daw ġraw rajnijhom. Le, ma ovvjament huma qalu li hekk ġraw. Dan il-media tal-Iżrael. Issa il-media tal-Iżrael kienet u ma kienx hemm provi biżejjed. Ġifieri mhux vera. Le. Le, jibdik nitkellem b'affarijiet dokumentati minn nies Iżraelieti li kienu ġewwa dawk il-settlements. Ġifieri. Kiddibin ukoll. Naf, ma mitħadd. Le, mhux qed ngħid le mhux qed ngħid li ma mitħadd. Jien qed ngħid ħafna mill-medja kienet biex tissejġer l-affarijiet. U dik ma kważi drajna bija dejjem kollox. Però anka pereżempju ta' dawk l-40 tarbija li kienu ġew għatolhom rashom. Mbagħad il-White House stess wara li ħarġet qarrija Biden irtirawha u ħbowa u ma daħluhiex iktar fil-medja. Jiġifieri ħajja nkunu onesti ma' xulxin quddiem in-nies. Kif battu magħha dik Le, mhux qabadna. Kif il-gran fajtu magħha. Meta tara statement bħal dan minn suppost li xi ħadd li għandu jkun affidabbli biżejjed, u mbagħad tidher li kienet wrong information. Qatawlhom rashom u ma qatawlhomx rashom ma tagħmilx fucking differenza jien.
Jiena li Inta tagħmel li differenza. Le, tagħmel li. Għax għalija dak mhux bniedem li jieħu l-ostaġġi dadu jgħix fis-16 seklu. Granted, x'qed jagħmlu l-Iżraeliti fil-West Bank fejn m'hemmx Hamas? Fejnhom l-ostaġġi? X'inhi? Fejnhom l-ostaġġi? Ma nadħol fuq tal-United Nations, nara kemm hemm it-tfal. Il-United Nations ma nemminhomx. Ma dam affarijiet tiegħek. Ma nemminhomx. Hemm ir-rekords ta' tfal qegħdin detained fl-Iżrael. Ma għaliex? Tfal ta' Għaliex? Jekk intom minn kindergarten tal-woma għanna joqtollu. Bis-serjetà ngħidlek mela, rajt il-programmi. Ta' min? Tal-programmi li x'talmu fl-iskola fil-Palestina. Ġibu ħajaraw in-nies talla fuq il-Facebook tiegħek. Il-programm li jmess nġibu. Il-kurrikulum tal-iskola tat-tfal mill-kindergarten sewwa u biex jobodu l-lut. Kif se joqtlu l-lut? Ġol West Bank. Naħseb kullum kiena kull fehem il-Hamas. Le. Il-Hamas. Zamzom. Il-nies it-tfallat ngħidlek ġew detained. Qegħdin ġew l-West Bank taħt il-ħakma tal-Palestinian Authority li huma supposta tikkoperaw full cooperation ma l-istat tal-Iżrael fuq is-sigurtà. Ġifieri hemmhekk mhux qed nitkellmu l-Hamas, qed nitkellmu fuq it-tfal ġew detained. Bl-ibda raġuni, mhux tal-li hekk, taf kemm it-tfal inqatlu. Taf kemm it-tfal inqatlu. Tista' tgħidli għaliex tgħidli bl-ebda raġuni. Ġifieri daw jieħdu gost. Ma sorry ta' ġifieri inti tgħidli l-lut jieħdu gost joqtlu t-tfal jitfgħu mill-ħabs għal xejn hekk. Il-videos jitkellmu, hemm videos, hemm affarijiet dokumentati by videos. Permettili, imma ma jidillek xi dinja paprata. Għandek raġun. U l-videos ma jitkellmu. Lima se permetti. Għalfet il-ċensurati. Jaqbillu jagħmel. Pjar ħażina bħal di. Għajdli. Għamlu ġo Gaza. U xejn. Għam iktar minn 10,000 ġew maqtula. U l-Iżrael diġà għandhom problema li għandhom id-dinja kontrihom. Se jkomplu joħolqu. Min għandhom kontrihom? L-Iżrael. Min kontrihom? L-imbeċillina it-tfal, min ma jaħsibx. Min ma jaħsibx. Għax ma rawx l-affarijiet. Le. Għax l-affarijiet ta' tidru Kiena per eżempju. Li għamlu l-ħamas. Ħażin għalik li taqbad toqtol Le. ma xenti Zom. Għax. Ħanajdu hekk, ma nistax naqbad. Kif taqbad tajt? Nikkondanna l-xi ħadd. Minn ma nikkondanna lill-ieħor. Illa l-għalek tikkondannhom tant l-Izrael. Zom, għat nikkondannhom tal-atti tagħhom. Allora mhux tal-atti tagħhom, mhux għannellek. Il x'qed ngħid, jien ma nistax nikkondanna parti u nħalli parti. X'wassal għal dak? In kemm tiflaħ nista' nibqa' antik in lilek? Kemm tiflaħ tissapporti? Xi darba ħadd ittieli. Għaliex imma għaliex ġraddi? Għax flok. Ħanajdlek għaliex ġraddi. Għax fi 2005 meta ħlistu mill-Iżraeljani, issa tajja ħażin il-fattu sta li telqu. Sewwa minn flok. Tħatta għalija komplit. Għax kienet okkupazzjoni. Kompli. Sewwa okkupazzjoni ta' art Eġizzjana. Kol. Iskur. Kol. Anka l-West Bank. Dik okkupazzjoni ta' art. Ġordaniza. Mela xinu. Il-West Bank tal-Ġordan. Morru lura fil-history. Meta ġie fondat il-West Bank tal-Ġordan. Min il-fondatur tal-Ġordan? L-Ingliżi. Proset, thank you. Il-Ċisġordania. Mela, dik, le, marbaħċe, ġibni għalija tal-1948. Għalix ġrat il-1948. Għalix ġrat il-1948. Għax il-1948, meta l-Izrael dekjara indipendenza, jasab kellu kull dritt. Kellu sanction tal-United Nations, u man nies tal-post, u man nies li ġew immigranti. Li emmek jismu Ġudea. Come on. Għandek dokumentat li n-nis emigraw li l-Palestina bil-Prim Ministri tagħhom. Mela xinu, għaxdaw keċċew daw kienu jixtiequ dejjem morru lura l-pajjiżhom. Meta jiġi bħala emigrant. Statti li sekonda għan ispiċċajjena. Mela. Se nġib lek id-dokumenta ġib il-dokumenti li trid. Bħala refuġjati għal Palestina. Ara kemm użawkom. Min użawna? L-Arab użawkom. L-Arab użawkom. Le, jiena tnajt affarijiet li ma tisma'ħħomx fuq il-medja. Ħadd ma jissogra jgħidhom. Ħadd ma jissogra jgħidhom. X'qed tissogra? Fil-1948 ma kienx hemm stat Palestinjan. Dak qed tajdu. Le, ma kienx hemm.
Mux jinet ngħidu ma kienx hemm. Dak inta. Le, mux jinet ngħidu. Mux qed ngħidlek ma kienx hemm. Jiena mhux qed ngħidlek ma kienx hemm nies. Jiena qed ngħidlek ma kienx ma kienx hemm stat Palestinjan. Ma kienx hemm stat Palestinjan. Mhux li ma kienx hemm. Issa, ġara, fil-1948, sawa, l-Arab, ġifieri qed ngħidu l-Ġordan u l-Eġittu, sawa, sabu xaqqa f'boxta. Sabu skuża tajba, biex jakkwistaw l-art. L-idea kienet biex jahdu l-art l-Eġittu u l-Ġordan, u forsi xi tnejn oħra li daħlu magħhom, u jaqsmuha bejnietom, mhux biex jagħmlu l-Palestina, mhux biex jagħmlu Ġifieri daw provaw jitlu biex jahdu l-art tal-jom. int konvent minn dak l-attajt. Tant jien konvint. Għandek provi. Biskut, mela. Tili! Il-West Bank damet 14 sena fidej l-Ġordan. Għax wara 1948. Ismani, mux billi għettajt. Damet. Kien dokumentat fil-United Nations. Nena f'xinnajt. Fil-1948, il-Ġordan għamelet cleansing mill-lut minn Ġerusalem. Keċjom kolla. Veru, daw, fatti ta' U kif daħlu l-ura? Ma marru l-ura bi gwerra, xħadu għal-ura. Grazzi. Kif ħattu bi gwerra intom? Kif tħaltu l-Palestina bi gwerra intom bizmin Mohammed? Bi gwerra tħaltu hemm? Kif tħaltu l-Nord Afrika? Kif mortu l-Indja? Kif mortu l-Pakistan? Bi gwerra imperialista. Imperialista kolonialista. U nisbaw kif inhom għal-menu? Le, ma baqgħux kif inhom, rittu kull ċiviltà li kien hemm. Mhux vera. Iva, l-Indja, n-Nord, l-Indja, għalix l-Indja kontrikom, għax nizriet li saru l-Indja. Mux vera, allora tajbin biss intom. Mux għatnajdek li tajbin għazina, jena għattajdek, Dispeċini, jena di mux pejka, di mux biex jinsawtek, jena dawn il-fatti tal-istoria. Le, mux għatnajdom jien, daw minn għat jarana jistajmur jitċekjom, u ċempil li għadli sal fil-lalla kemaċċeċ. Mux vera tal-Indja mamlu xek. L-Indja ma qatlux il-kulħat għax għallu daw kaqqasu mandis tal-ktib, daw kumanis pagani, biċruhom u waqtluhom. U dak li għamlu l-Indja massakri sħax. Għalhekk illum l-Indja ma jaqblukomx, l-Arab biex nimxu biċċa oħra. Issa, permetti li sekonda. Hamas, il-xismu, il-Gaza, fl-opinjoni tiegħi, li bissaw għamlu, mhux ħallew l-emozzjonijiet jirgbuhom kif jagħmlu ħafna Maltin. Jiena lek nifhimhom, jiena lek nifhimkom, jiena lek nifhem mal-istorja dembek, għax Malti. Jiena parti minni hija Arbija. U nifhem ir-raġunamenti, jiena tara li nitbaqbaqu hekk. L-istess ħaġa jagħmlu l-Arab. L-istess ħaġa jagħmlu. U x'jagħmlu? X'jagħmlu? Għax il-lut taqgħu ġorashom. Il-lut taqgħu ġorashom. Niggaranti kien bil-videos u l-dokumenti li hemm jeżistu l-lum il-ġurnata. Issa biħt l-lum il-ġurnata tal-medja ta' social media hi. Li dak kollu kien qabel ikun bil-moħbi u jkun id-dokumentat jew ma jkunx id-dokumentat. Illum il-ġurnata spiċċa. Illum il-ġurnata qed naraw l-affarijiet huma dokumentati u għad ikunu joħorġu fil-medja u għad jinkixfu l-affarijiet. Li qed jgħid salfu. Jekk mhux illum għada. Issa, salfu fuq l-issue ta' Gaza u fil-2005, eccetera. Però Gaza, kam kien ilu taħt assedju? Min mindu ħatuha f'idejhom Hamas. Għax inti jekk għandek gvern li fl-istatut tiegħu għandu. Aħna xogħolna ngħixu biss biex nerdu l-Iżrael. Inti kieku ejja ngħidu dak l-istatut tiegħu. Dak l-istatut tiegħu. Tinċerti mhux vera wkoll qiegħda telet waħda, telet lista. U di maħuda u bi kwotazzjoni, u bi permettejli issa, u tħalt għalija, bi kwotazzjoni mill-Koran. Fejjet jgħidu, musulman, marbi wara dik il-ġebla, oqtlu. Umbat kien hemm siġra, qaltlu, musulman, ludi warajja, ejja oqtlu. Dik kwotazzjoni mill-Koran. Le, għattara ġin il-problema tiegħek salf. Tara xin għatħallat il-ħadis, is-sej tal-profeta. Insomma, kwotata minn Hamas. Ġibri narmuhom il-ħadit, il-tafsir. Le, imma erġa ġibli. Qabel t-kota dik il-bicċa biss is-soltu storja ta' ħafna minnkom. Li huma jħobbu jkwitaw fil-medja, dak li qabel li l-hom jikkonfermaw jew jissodaw l-argument tagħhom. Ġibli fuq li ma konsept kienet dik. Isman, ħana jlek għal. Le, għax li naqbad dik-kota waħda biss biċċa żgħira. Għatnara qawis. Wis bniedem intelligenti bħalek ta' vera t-naraħħa.
vera t-naraħħa. Ara kif trid. Jiena ngħidlek, isma'. Jiena mhux qed ngħid, jien mhux qed ngħid li intom bista. Jiena ngħidlek, isma'ni, permettili. Jiena ngħidlek. Inġibu l-ħadis. L-Ewropej. L-istess ħaġa bħalkom għamlu tal-insar, ara biex taħseb. L-istess bħal. L-istess għamlu ta'. Hemm kontinwu taf li jgħid vera. L-istess ħaġa għamlu. Jiena fl-opinjoni tiegħi. Prova għajdli xem differenza per eżempju bejn Hamas u n-nazisti. Differenza hemm. Xejmem, xejmem. Għax jena nassigurak li n-nazisti kellhom 100 miljun raġun għalihom li irdu l-lut, għax kisru l-ekonomija, għax they stepped the army in the back fl-ewwel gwerra, kellhom 100 miljun raġun. Tantu hekk li Hitler ikkonvinċa poplu sħiħ, mhux few thousands ta' millions. U konvinċijom. U konvinċijom. Ikkonvinċijom. Għaliex, għax faċ li s-sib xaħat u titfa il-ħmix fuqu. Dak li zballet, dik l-umanità, jien għalija mux għatnajt l-Arab u dak u liħor, jien għatnajt. Ma kienet jamlu xej ġew l-Europa biex Hitler kellu raġuni soda kif għatti raġuna. Le, ma kienu jekk għattajt li Hitler kellu li kellu raġun. Jekk għattajt li Hamas għandu raġun, bella għattajdu bil-forsa Hitler kellu raġun. Jien għatnajdek, kienem affarijiet li fuqhom Hitler seta jedlega dak li għatjajd u nis emnuħ? Gideb. Per eżempju, kien qal, per eżempju, li l-lut li kienu 0.1% tal-popolazzjoni, kellhom fidejhom 20% tal-ekonomija. Li mhux vera ma kien iċċek. Imma nisbelawa. Għaliex, għax il-lut il-problema tagħhom taf x'inhi. Li daw iktar ma taffiġhom, iktar ma tkissirhom, għalhekk qed ngħid nofshom għaljenin, iktar ma tkissirhom, Madonna, iktar jikbru. Ishom il-fjuri għandna iktar ma titfalhom demel. Madonna iktar iwardu. U għafat. Għax da, imektar petkek toqt. Naf li forsi għatti uħġak da, forsi għatti imma dameta t-ejs. Li daw għamlu 2000 sena. Kullħat t-tjom bis kem jiflaħ. Il-bicċa xol edhem. Sal-vot jiprofa, jinħabba u għal-ektar bicċa. Il-poplu ludi. Mandiċ għalfejn nħabora, xej, jina mandiċ xej man. Il-tip ta' karatteristiċi tiegħu kif jaħdem. Il-karattru tal-lud għandhom karattru partikolari għalihom. U dak il-karattru jivvolvi li jħobbu jikkontrollaw. Le, mu veru xej. Mux vera. Inti stess illum istess f'dal program semmejt l-lud innexxilhom jikkontrollaw u jużaw l-Amerikani. Għax klever. Jiena għatlek u għetnajdilek bi pjaċir ta' għetnajdilek bi pjaċir biex tiftaħ għajna il-Palestinjani. Jena għetnajdilek bi pjaċir għax għetniddejja għana l-Palestinjan mabġinek. Imma mux il-lut għetnafdu għom il-Palestinjani. Le, il-Palestinjani mabġin mill-Arab. Mill-pajizi Arab ta' madwarhom. Mill-Iran. Iva, biss. Kemm il-darba l-Amerika użat il-vitu? Zom, hold your horses. Kemm il-darba l-Amerika użat il-vitu ġol United Nations? Mux bil-forza United Nations tlet kwarti minn Arab. Tini ċans. Kemm il-darba? Le, dak mux kustjoni ta' Arab. Kemm il-darba l-Amerikani użaw il-vitu biex titwaqqaf jew tiġi kanċellata jew ma tibqax għaddejja mozzjoni mid-dinja favur id-drittijiet tal-Palestinjani. Kemm il-darba? Tafhom? Ma qatt ma ddejthom ngħidlek il-verità. Ma doesn't mean that illum tant inkixef x'inhu l-United Nations, tant jidher ċar il-bajs il-mabajs kbir ta'. Sa ġifieri tiġi tgħidli mela sewwa jitlu f'pajjiżi. Joqtlu li kemm Alla ħalaq nies. Sewwa. Pajjiżi kajna ludi per eżempju, sewwa. Joħdu li trabi, waħda mill-ostadju twilet issa. Twila nistaw, għatli għomu edha barat ila ġibiri. Ostaġi! U l-ostaġi li għandin l-Izrael xat jamlu! Dam għandhom dritt, u dam għandhom, xwejje, kamon! Istħu! Aħna nistħu! Aħna nistħu! U intom xtamlu? Istħu! Jien! Xtamlu? Jien! Men għandal fejn istħu! Minix ludi! Għaxinti għarbi! Ma jena minix għarbi, għasin ludi! Jena t-nitkellem minn barra! Jena t-nitkellem minn barra! Jena mandux għax! Le, aħna t-tajt fuq l-ostaġi li t-tieħdu minn għand il-Hamas.
U l-ostaġġi għandu l-Izrael x'jagħmlu? L-Izrael m'għandux ostaġġi qas jaqbillu ja ħasra. Le l-Izrael ma jaqbillux dal-affarijiet kollha. Jibqa' jidher ikra. Inta tajdek u d-documentation li qed jeżistu. Le m'hemmx documentation ta' xejn. Insa l-United Nations. U xkull insja l-United Nations. U l-organizations tal-Human Rights. Isma' nidaqxej. Laqqa xejn ma jgħadu jgħodtalija. Xejn ma jgħodtalija. Li nara. Grazzi. Mela ħanajdlek ma naxtara. Id-double standard. Għax l-Ukrajna batu l-armamenti u ġallu t-ġieled u t-kisret. U l-Palestina kulħadd għal u għabbaxxa rasu isu ma jaf. Kif tista' tittevendi xi ħadd daħal pajjiż ieħor u saraq kemm Alla ħala nies? Xiex, żomm, f'pajjiż ta' min? Inti settlements li mad-dawra ta' Gaza, x'qed jagħmlu? Is-settlements li daħlu fihom, x'inhuma? Settlements isimhom? Ma isimhomx pajjiż, isimhom settlements. Settlement jgħidulhom in-nies għax fil-fatt mhumiex settlements. Mela x'inhuma? U settlers x'inhuma? U minn fejn ġejjin? Mur fittixhom. Ħafna minnhom il-EU. Ħafna minnhom mill-Amerika. That is all hype. That is all hype. Mhux qed ngħid li tajba ta'. Isma'ni mhux qed ngħid li tajba. Mhux qed ngħid li tajba. Isma' niftit. Intom waqajtu għall-logħba tal-logħba politika tal-Arab. Jiddispeċini ngħidilkom. Tal-Arab. L-Arab Le, mhux l-Arab biss. Tal-Arab u tal-Persjani. Ija? Għaliex għax il-Persja. Ħana mxi miegħek. L-Arab għandhom xi vapur tal-gwerra qiegħed qudiem Gaza bħalissa? Le, min għandu? Semmihom li. Isma'. Għax qed tipprova tqarraq in-nies. Le, x'għandu x'jaqsam? X'għandu x'jaqsam? Issa mit-tal-Arab x'ħarġ minnu? Ma għamlu xejn. Laqqas għadu ceasefire. Għazgħura ħadu falsa stikka. Hamas ħadu falsa stikka. ħadu falsa stikka. Mela, dak ħasbu. Dik il-problema tijak. Dik il-problema tijak. M'għandix problema. Tara, għana jidlek xġara. Raw daw l-armamenti, daw il-vapuri kollha tal-gwerra qegħdin fil-Mediterran. Li bħala Malti u għal-Malta nibża għax daw il-vapuri kollha ma naħsibx qegħdin hemmhekk għal xi ħaġa sempliċi. Għall-Iran qegħdin hemm. U intrid tgħidli. Għall-Iran. Tgħidli l-Iran b'saħħetha daqs daw kollha. L-Iran. Int bis-serjetà. Enta mal l-Iran. Vera ħnajdek, ma sax taħbatta. ħanajlek l-ġina jeżistu fid-dinja. Le, ismani. Ismani. Nassigurak. Jien nassigurak. Kieku mux għax hemm il-flotta Amerikana, mux għax inkontent bija tajra, m'għandix flotta Amerikana biss. Minn hemm il-Franċiżi għandu, ma l-Franċiżi marru b'xi sptar għandekom xi. Mela mhux hekk. Whatever. Kemm hawn? Jiena ngħidlek, kieku l-Iran. Salv. Għajd kemm hemm qawwiet qegħdin f'dak l-akkwata. U ta' min huma? Ma qed tirraġun ħażin, ħallek għax tirraġun ħażin. U għak ittini ċans nispjega. U da se ngħidu għal-ġid tal-Palestinjani. Ninsa l-Palestinjani bħalissa xi mhux qed ngħid favur, mhux qed ngħid kontra. Il-Palestinjani jekk iridu jiġġieldu lill-Iżrael u sewwa jagħmlu, jiġġieldulu billi jekk Iżrael għandu skyscraper, jagħmlu wieħed aqwa minn tiegħu. Ekku li jagħmlu pajjiż aqwa mill-Iżrael. Imma flokaslu Kif? Għanajdlek, mela ma najdlekx kif. Kif? Għanajdlek post assedju jiru bil-forza assedju. Mela zom, għanajdlek int kif għattam. Ejja najdu, ismani daqxek. Jekk ikun hemm xaħat, joqgħod faċċata tiegħek. Sewwa? U da, kull meta jarak, għal-mudun inħanxar l-ekon mal-ewwel ċans li kolli. Ekkat jagħmlu ġifieri. X'tagħmel? Taħseb il-bniedem jekk ikun jekk il-bniedem jekk il-bniedem ikun prosperità, taħseb għandu ċans joqgħod ħanxrek. Oja, come on, Skur, mhux hekk qed ngħidlek jien. Dik li qed ngħidlek jien. fil-prosperità. Le ma jistgħux id-drittijiet tal-ħajja. Żbaljaw u vvutaw lil Ħamas. Għax dak kien missom. Inti trid tadottalhom il-min jażlu? Le, Daħsam jiġi ħaddieħor jaddotta l-poplu Malti jakux Labor u Nazzjonalist. Eżatt, għana votajna Labor l-ewwel wieħed jien u blajna kanna. U spiċċa. Ħadd ma nfursak, ħadd ma ġi fuqek għadlek isma'. Le! Il-ġener ma rridux, imma żbaljajna, u issa timbagħad il-konsegwenzi. It's your own free will. Aħna din Malta. Mhux kif mhux dik għasta tipprova fimni x'qed ngħidlek. Jien qed ngħidlek. Int min tix tifhimni, jien qed ngħidlek. Jiena kieku jien l-Iżrael. U hemmhekk dal-poplu poġġa fil-gvern xi ħadd li fid-dikjarazzjoni tiegħu li rid jeqret l-Iżrael kollox, mhux ħajt nibni. Għalma. Imma. Illallux nibli xħajt. Ir-reżistenza kontra l-ħakma ta' barrani fuqek
ma jiex fi statut ta' stat. Le, ma m'hemmx okkupazzjoni fil-Gaza. eh. Gaza setaw. Bidlu Mhux vera. il-Gaza. Titħass lilek innifsek, mhux veru, għax il-baħar ma stajniex nużawh, l-art ma stajniex nużawh. Tuża li tista. Le, mhux vera. Mhux vera. Mhux vera. Mhux vera. Tużaw, żgolli mhux vera. Mhux vera. Meta ġew il-Hamas. Zom, Meta ġew il-Hamas. ħanajtek kemm mhux vera li għattajt int. Il-vapur Paċifiku tat-Turkija li niżel biex jikser l-assidju minn fuq il-Palestin, minn fuq il-Gaza. 10 snin ilu. X'ġiralu? Kull raġel għajdi. 10 snin kien hemm Hamas diġà, le? Ne. Meta ġie Kien hemm Hamas diġà. vapur minant it-Turkija, ħaret minn l-ibħra Turka u ġie għalej il-Gaza. Biex jidħol biex jikser l-assedju fuq il-Palestinjani ta' Gaza. 10 snin ilu. Xieġralhom in-nies li kienu fuqu? Ma nafx eżattament, ma kien Ġew hemm kollha Hamas. maqtula u kien hemm diplomatic crisis bejn l-Iżraeliti u t-Torok. Tibbax tajt affarijiet ma tafhom. Jiena personalment. Ma tibbax tajt affarijiet ma tafhom. Le. Għax l-istorja trid tkun Ma semmejtix dik għax ma nafix. Allura semmejtek għax l-assedju mhux veru. Inta Le, ma jeżistix l-assedju bil-forsi li tiżir. Kieku jien l-Izrael bħalhom kont nagħmel. Ija. Le, Ma tirix id-dritt tal-ħajja. U ma nibniex ħajja. Ma żeggik xaqanna. Marija Salv. Maddalena. Salv. Taf l-inta Jo, kull feta jfettu jitfall Kun raġel bizzejjed. Grazzi. Taqbis minn noħda l-oħra. Tibni ħajt mod. U tżomm poplu assedjat ġo artu. Bil-forsi tinżommu assedjat, għax da dikjara li juladu tiegħi. U dikjara, mux jinti dikjarajt bil-attakki tijak. U jintlat l-attakki tal-aeroplan il-fabriki. Mux vera. Għandjomkom kolla. Xamlu, kissruhom. Kemm il-darba? Kissirtuhom. Minn 2000 sa 2023. Kemm il-darba sar attak mill-Izrael fuq il-Gaza? Fuq Hamas. Le. Fuq Hamas. Għal għandek intelligent Dik missiles. il-problema. Għandek intelligent missiles li tattakka l-salvu ma tattakkax il-beder. Wejja kam daħħax nis. Imma. Għax l-attak meta l-aeroplan għat ma jista' jkun li ċertifika jekk intix Hamas jew int għandna bnidem U tortu kollu bissu xej taħat tiżjed klib ta' Hamas. Ukoll. Mela, memx dubju. Jivir tal-poplu Palestinjani ukoll. Anka li bitu issa, ta' kolla tort tal-Hamas. Proset. Mela jena dil-ġimma rajt intervista. Rajt intervista. Ta' min? Ta' Channel Arbi. Channel Arbi, mux. Minu? U għadat intervista l-wieħed mill-higher ups ta' Hamas. Għat intervista. Stazzjon Arbi, ek fil-kas, darba ħra nsiba unġiba. Tajib, aħjara, għanna nkuna fuq xaċattaj. U da għallu, saqsi xismu dan l-intervistatur, da Arbi, ġifiri pro-Arab. Għallu isma, għallu għamiltu tanis taħt l-art, għalix ma għamiltux. Għallu dak it-tanis li għam taħt l-art, għallu ma jistawx jizaw minn nis, għallu biex jiskennew ma da jkun hemm l-attakki. Tafx biex bu da? Għallu le, għallu dak għalina minnihom. Għallu għax in-nies ta' Gaza mhux responsabilta tagħna, responsabilta tal-UN. Taf li jekk għallu. Asmani, ma nafx minni dik il-persuna, ma nafx għaddilek dak il-diskors. Imma nibatlek il-klip ta' mhux problema li hija. Bil-qalb kollha. Għanzek nsibuha u nitfgħu fuq il-programm. Imma mhux dik ħanajdlek. Taf kemm kien hemm tunnels bejn l-Eġittu u bejn il-Palestina? X'kien hemm sorry? Taf kemm kien hemm tunnels bejn l-Eġittu u l-Palestina? Taf sar minnhom dawk it-tunnels? Kolla ġew merqa, kolla ġew meqruda. Nafi. Taf, proset. Mela, l-assedju kien hemm. L-Eġittu ħana, l-Eġittu għarraqhom. Le. Il-finanzi minn għand min? Bis-saxħa ta' min? Bil-ftim ma' min? Le, għax l-Eġittu migdumu, l-Eġittu għandu għandu ċisimaw Brotherhood għaw, Muslim Brotherhood, u ma jriċ jerġajat il-ħajja, u għajja. Kamo, ma konoċek. Għaxet nawġu l-istoria. Nawġu l-fatti. Għalfej. Il-ħin għaddilna daqxej mux ħazin. Għalfej, ma naftik. Għax jena nħobb il-verità. Il-verità u xejn iżjed. Jena najt. Kieku Gaza u memx iktar dan il-ċismu. Kieku emmek, jena najt l-Arab, il-Palestinjani, tilfu okkazjoni ħadwa kontra l-Izrael, mela xamlu. Tilfu okkazjoni. Tilfu okkazjoni fejn isu kannu tawna id-dinjeta tagħna. Għadunna jixu kif tridu.
Ir-realtà ma kienx hekk, full stop. Le, Ma- hemm ħafna, skużi, hemm xi 150,000 ma nafx kemm hemm Arab jgħixu l-Iżrael. Salvu. Kontenti. Ħalli Jaħdmu qegħdin mal-Iżraeljani. ħanamlu domanda. M'għandhomx problema. Salvu. Ħadd baqalhom jossiru lut inkella noqtlukom. Domanda oħra. Aħna. Le, skużi ta' għax inti semmejt kemm kienu bħalissa 250,000 li tkeċċew bil-Palestina Meta? fil-Nakba. Fin-Nakba? Kemm Verità kienu? fin-Nakba. Żgur li naf, mela ma nafx li. Meta l-Arab, meta l-pajjiżi Arab, daħlu bl-armati u keċċew il-Palestinjani. Għax weru l-għom bil-gwerra. Kemm nixtieq nemnek u ma nistax. Ma tkollu ma tistax. Mala, Id-dokumenti kollha juru kontra dak Mux għattajlek basar x-nizrijiet ta' għara nistaxseb. Għax fi gwerra. L-istoria. Ismani. L-istoria. Fi gwerra. Kollha jgħidu kontra dak Fi gwerra, le mux fi gwerra. Għandek muqaddis. Pero ħanajdek waħda biss. Vera nidem tajib biex tikteb is-sinari ta' il-skript ta' il-series għax il-affarijiet tagħmilhom Kreattiv. Sorry, dispjaċini. Ovvjament. Da, isma' Luckily li qed nieħu gost, l-dinja mhux hawn skriba u qed jikteb kif kienu fl-antik, bħalissa xi ħadd qed jirrekordjadi. Tista' tibqa' hemm. Tajjeb. Anka mit-sena. Ġifieri, jekk kienet nikdeb, nieħu pjaċir ħafna. Anzi, jiġi għajdu la ħaniftaħ għajnejja, għax allura jina jgħat fi żball, jekk jgħat fi żball, jekk joġobkom. Salvo għajdi fil-ħassibuk. Issa, ħammorru. Ma nistugrax. Le, għattajt wara mit-sena jent. ħammorru għall-ħar Wara mit-sena. Għattajt wara mit-sena. Għax il-ħin ta' Għaddu 70 tallu. Illum għadda l-ħin ta' sew. Fil-kontesta dan kollu, qed naraw ħafna il-gwerra ta' Russja, l-Azerbajġan ukoll, u s-sanna dell-imbirka ta' Gaza. Le, jena t-nejt id-dinja ġenerali li għaw il-problemi. Il-Pakistan għada kem keċċit mal-ħala musulmani. Stanna naqra salvu. Il-Pakistan etnajdlek tajt. Intom, etnej li intom, taraw li da kollu jista' jwassal għat-tielet gwerra mondjali. Għax donnu kulħadd qed tisħon rasu. Ma naħsibx. Ma naħsibx. Iskont l-attenzjonijiet ta' dawk li huma ikollhom l-aġenda tagħhom u xi jridu. Meta naraw ir-retaljazzjoni ta' l-Iżrael fuq dak li ġara fis-7 ta' Oktober, illum il-ġurnata d-dinja kollha qed ngħid speċjalment mhux l-gvernijiet għax l-gvernijiet għalli ma ngħidx xejn. Però id-dinja kollha kull min qed jara l-affarijiet li qed jiġru qatt jaraw ħruġijiet u affarijiet qed isiru l huma Overreaction. Mhux L-opinjoni. Għaliex overreaction? F'opinjoni tiegħu. Għaliex overreaction? Inda mhux qed ngħidu jien. Għaliex għax in-nies mhux qed iqisu. Għax nisar imsiken tajbe wis. Dik dejjem kienet il-problema ta' hemm wieħed. Solwell. Da filosofu. Da filosofu. Tajbe wis għax intelligenti. Fitxu, Solwell. X'iridu jagħmlu l-Iżraeljani biex ma jibqgħux jobodhom kulħadd. Tafx għallhom? Għallhom irdu jfallu. Irdu ma jkunux daqshekk ta' suċċess. Għax kull ma jagħmlu huwa suċċess. Allora spiċċaw, jobodhom kulħadd. Ija. Mhux qed ngħid da jinsolwa jsibu Tom Solwell. Da jiswetta mhux abjad ta' ġifieri. Sal, ħanajdek waħda. Meta nara l-attitudni tiegħek kif qed tirraġuna. Isek qed tipprova tagħmel xi ħaġa kontra dak il-fatt li qegħdin hemm. Ta' qalbi. Ħanin kompli. Alright, il-sajmur jitċekjaw minn iridu jkun jgħam. Le, mux għed tarom, bil-unika ħagġa, naħal fasta tarom. Zamzam, il-fatt qegħdin hemm. Ir-retaljazzjoni ta' l-Iżrael fuq Gaza bil-mezzi li użaw idru ċari li huma mhux over exaggerated, m'hemmx kelma li tista' tiskrivija ħlief. Le. Kompli. Le. Ma għaddix il-kelma tiegħi. U għatwaqqafni. Diġà għattara. Xorta safra. Sorry. Ħamra dejra. Sorry. Però bat irid nirrispondi.
tiġi u ħanajdek jekk twaqqafni minn għalik li mhux se niftakar il-kelma. Ħażin. Dej, dej. Għax ħafna mill-medja jagħmluha Pepe Zuppardi għalla Pepe Zuppardi. Għazzin nieħu gost narak ġejb argumenti tajbin, ma s-sadda ma maħriġ wieħed. U dak il-gols kollha li daħħaltlek. Li minn għalik daħħalt. Kolla autogol, għazintu dik il-problema xinu. Ħanajdek Salv. Għat niskanta, let nikun bnidem intelligenti bħarek jitkellem dak il-mod. Vera. Inti kull mandek tagħmel. Għajt il-kelma. Inti isma' kull mandek tagħmel verifika dak li qed ngħid. Isma' ħana lek x'tagħmel. Ma mxalfejn. Ħana lek x'tagħmel. Da issa se jkun recorded. Tajjeb. Mela issa mur id-dar. Għabdu. Ibda u fittex. Naħseb inti għandek bżon tagħmel. Le. Kull ħaġa li għatlek konfermajta wara. Kull ħaġa li għatlek jien ikkonfermajta. Ħana jillek xi ħaġa. Salvu, kull ħaġa li għatlek jien ikkonfermajta jekk hux fuq l-istorja. U kemm il-darba mhux darba. Ma konferma ġiġet fejni. Insomma, inutlet nadna argumenta dak ċuċati, partijiet għadden hemmhekk u nies in-nies ħajaraw il-programm. In-nies ħajaraw il-programm. Ħajindunaw. Dak qed ngħidu l-Salvu kien minnu. Salvu kull ħaġa li bda jsemmi fl-istorja u batt irrispondejt. ħażina. Le, mhux f'ħażina. Irrispondejt il-Ġudea qatt ma eżistiet. Ir-Renju ta' Iżrael qatt ma eżista. L-Islam għatma nvada l-Palestina u ħada l-Islam għatma nvada l-bqija tad-dinja u kull fej kien kisser il-kultura ta' mek u tefatijaw bil-fors inkella naqtaw l-ek razek. Daw kolla gideb, ġibir issa. Ħaniġi għal ħaġa oħra tal-ċiż. Veru, għahna t-najdu, għax Madonna dal-bombi kolla l-Izrael, Madonna, għaru kaza, vera għaru kaza. Mux ħanajdek għaru kaza, ħanajdek l-ammont li nizel ta' bombi f'dawk il-periodu, ekwivalenti ta' kważi l-lum il-ġurnata laħa ma' 3 bombi atomiċi. Ok, all right, ok. Niftehmu. Ok. Le, fil-sens, ok, ġibġan najtek. Raġun, għattajtek. Dak muxin. Fl-axħar. Basta dawar li xa. ħanajdu li veru, Mux veru? Veru. Tajjeb, happy? Le, mux happy. Għaxin nismitu. Le, għaxin nismitu, tfal mitu, nisa mitu, xoħ mitu. Postijiet sħaħ, niberħod sħaħ, inqerdu. U xorta, mamlu xej. Fil-realtà, li inti għandi bżon narrasta lilek, mux nidħol u noqtor ir-razza tiegħek kollha, naqbad niġi narrasta lilek biss. All right, ok, mela l-lot irreaktjaw wisq. Wis. Alla, ħafna żejjed. B'mod eżaġeratissmu. Iwa tajjeb hekk. Kondannaħ. Le. Grazzi. Ħanajdlek għaliex. Ħanajdlek għaliex. Fuq il-til tan-nies innoċenti, fuq il-til ta' tfal. Mux għetnajdlek għednuħkos bil-gwerra, ma la għeħ, sela għeħ. Ma t-kondannax li il-til ta' tfal, xbaqa għandek fil-umanità tijak. Le. Jek ma t-kondannax li il-til ta' tfal. Jienet nkun fatwali, jienet najt. Ex fatwali? Li jekk inti tizra rieħ taħsat il-tempesta jgħidu. Għasmajta dik inti. Issa jekk inti kienem miljon. Immaġinak inti għed bit-tifel u mort id-żu u għajt li memx il-xismu għadħalt fil-gagġa ma l-iljon lek bit-tifel miegħek sawa. Għat ġebbet l dem. Zam. U dat l-iljon dar għalik. Għalina għattilek kelma sempliċi. Jekk irrid nirrasta lilek, nidħol għalik. Mux nidħol u noqtol il-kulħadd. Sewa. Naqblu fuq di. Foxiex. Di, li għadda kifat. Naqblu, naqbad dak li għandi naqbad. Tafalix. Tafalix. Daqs kam tiftaħar kam int għandek intelligence, kam għandek kapacità u kam għandek affarijiet l-huma sofistikati, and so on. Tiftaħar ġejjin, għetnajt l-affarijiet kif inhuma. Mux inti fis-sens. ħanaqbel miegħek fuq di, for argument's sake. Pero ma tix Waħda mir-raġunijiet li n-nies qed jipprotestaw. Ma tix tikkondannaħħomx, iva jew le. Le, ma nistax nikkundannom jien. Ħanajdlek għaliex ma nistax nikkundannom. Inqatlu dawk it-tfal kollha, in-nies kollha. Jekk inti tħalt tal-gwerra, taf għal xiex diħel.
Grazzi. Tafa x'dieħel. Tant li intom l-iktar pajjiż demokratiku u l-iktar pajjiż fis-sens fl-erja, fil-reġin kollu. U veru. Mhux veru. Tiftaħlu, tara. Le, taf xajdulu. Freudian slip. That's a Freudian slip. That's a Freudian slip. Pero inta titkellem bisimhom. Jiena din l-istess ħaġa. Inta titkellem bisimhom. Meta ħaġa kontra l-gvern. X'għad jirrispondi, għax intom min? Intom min. Le, ma zom. Inta Deċidew li jena għax etna ċaġa kontra l-gvern, għabba nazjonalisti li mux il-kas, jena li ħana l-ek jadek it-tiniċan. Jek dak il-punt, veru, Pero inti kondannaħom bħala salvu? Jena. Salvu jikkondanna li qtil ta' tfal? Le, smani, qalbi, ma nistax nikkondanna jien. Żgur. Ma nistax U żgur ma nikkondanna. tistax. Jiena nistanajt, għat ma jmissaw jisiru laħ nizrijiet, ma nistax ma nħux pjaċir b'idda ta' tfal, imma inti qed tinsa ħaġa. U ħafna nisa tinsaw xi ħaġa. X'inhija? Għax naħseb kollha. Li ma dawk il-bombi tal-Izrael, on the first day at least, kien hemm 5,000 rocket ta' Hamas. U mhux ejmjati lej il-militar. Ġifieri il-Ħamas sparaw l-ewwel ir-rockets. U mbagħad l-attakkat tal-Iżrael. Ma kienx tajt li mhux veru li sparaw 5,000 rocket. Żomm, taf x'għad ngħidlek? Eh. Qed ngħidlek għaddawwer il-fatti kif tridu int. Le, Għax fis-7 Oktober. Li ġara fis-7 Oktober li huma daħlu fis-settlements, daħlu ma' settlers, isparaw fuq soldati, iva, u kien hemm. Le, ma sparawx fuq soldati. Mhux ma sparawx. Mhux sparaw fuq soldati, sparaw fuq tfal, babies, tfal. Mhux vera. Tfal. Ma mlebda evidenza li ċċallenġjak quddiem in-nies, toħroġ li video wieħed, iċ-ċertifikat minn nies li huma tal-medja li dan mhux mbabas. Baġraċ. Ma ġraċ. La, ħanajdilkom ga. Bara barti tiqaf Isman, l-lum għaw minn jgħat għas holocaust ma ġara. U għandu l-provi. Ġifiri, musa nistaġeb. Jena rekkat najdilkom l-istess mentalità. Jiddispieċini. Mur iftaħ xalqek b'dik il-kelma l-Holocaust ma sarx ġew ċertu pajjiżi u tidħol il-ħabs mingħajr sentenza ta' qorti u jqaf. Ma Ma tistax tinvestigaħ. Le, Ir-realtà qiegħda. jiena tnajt li għaw min jgħid laqqas holocaust ma sar, għal ma nistax ngħiddi, jekk ma nistax ngħiddi, allura mhux wertnejx. Jena ngħidlek. Le, mhux Għaw min jgħid laqqas holocaust ma ġara u inti l-istess ħaġa bħal nazisti qed tagħmel. Li qed tlek ma ġrax. Ġifieri inti qed tajt. ma nazisti. Alla jbierek. Mentalità, għanet ngħidu mela l-Iżrael kollox ħażin. U daw kollox tajib għaddisit. Il-5,000 rocket u mux immirati għal-stallazzjoniet militari, immirati fuq bliet u fuq djar tan nis innoċenti bħal ta' Gaza. 5,000 rocket. Kieġu t-nejħa. Għamelis. Nis innoċenti. Le, ma jaċċettawiex. Ma naċċettawiex. Insa sejtu domanda. Ma uġibnix. Kondanna? Le, ma nistax nikkondanna. Għadli le. Le, ma nikkondanna. Weġibtek jien. Għatlek le, ma nikkondanna. Għalix ma nikkondanna. Kemm kien hemm casualty f'dawk il-5,000 rocket? Ma kienx hemm ma Iżrael ma tantu ma tajbin li waqfuhom u intom ma kellkomx biex għax Hamas ġew jitnejku altament minn nies ta' Gaza, mill-Palestinjani, ġew jitnejku altament. Ġew jitnejku altament. U aħna konna, ġifieri, ħanajdu hekk. Isna għanna rridni tagħna fidejna u nasta nagħmlu. Ma kellkomx, m'għandkomx. Grazzi. Dik il-problema m'għandkomx. Bil-ħakma ta' min? Bil-ħakma ta' Hamas. Tal-Hamas. Hamas. By the way. Parti bil-kabbir taħħa. Kien xogħol Netanyahu, biex ikun waqta kollox. Ħanajdek, to certain extent ħanaqbel miegħek fiha dik. Ħantilek Maħna, għalli l-għudi, Le, ismani. Ma tatlek, ma tkunu ridikoli daw tajbin bistu daw kollha ħażin. Ma jistax ikun fid-dinja. Ma jistax ikun fid-dinja, mhux hekk l-affarijiet. Salvu. Ħażen qatt ma tilqab ħażen. U jekk inta tiddi ħażen qatt ma tilqab ħażen. Mela xiex. Pero there is no other way. Mela insija. Tajjeb. Anka l-Koran hekk għamel. Ma ismani, jekk kien għax wieħed mill-ikbar ġellida u kondottieri x'ngħidlu għaw. Kien Muhammad. Mhux veru. Mhux veru, għadni kif qed naqra qabel ġejt. Era xiex. His conquest, his jattakka law, jattakka law. Xieq rajt. Jisra l-karavani. Xieq rajt. Minn fejn? Ktib, Koran, storja. Kien hemm kotazzjoni mill-Koran hija. Zom, tiġix
Zom. Ma ġveri għatajt li mux veru li kellu armata? Kellu armata jew ma kellux? Permetti, nista' nagħmel ma umettu kellu armata jew ma kellux? Ma mhux Mumettu, ismu Muhammad. Muhammad. Number one. Ma ismani, ħażin. Ma weġibni, tinif weġiba kellu armata. Imma mhux inwieġbek irid nik l-affarijiet. L-ewwel ma stax taqbad. Salvo, għat tagħmel l-istess biċċa xogħol. Ftaħt li fuq ktib li qrajt, ġibt minnu xi koti tal-Koran, u mbagħad qed li Muhammad kellu arma. Qed tiftaħ ħafna bibin. U mhux qed ittini, ukoll bibna lawlek kif suppost. Mela, nibdew fuq dak li ktib. Dak naqra kurrent għaddejja. Bibin kollha miftuħin. B'tnidex għajn. Alright, għandek raġuni, ma skużi tiftaħhom il-bibin hekk ħajsir. Imma ħanajdlek, nerġgħu nitkellmu fuq dak il-punt. Mela, jekk rajt xi ktieb, trid tgħidli dak li ktib x'inhu. Għax mod tgħidli isma' dan ikkotat fil-Quran kif għamet fuq dik tal-Ħinieżer. U mod tgħidli dan ktieb kitbu Malcolm ħalli ma nsemmi l-ħadd u Malcolm skont kif jidher lilu, kif iħossu, kif jogħġbu, jekk hux favuri jew kontra, kiteb. Hemm differenza kbira. Nista' nagħmel ktieb fuq salvu, Beder. Nagħmel ktieb fuq salvu. Żgur tal-element, ovvju. U nagħmlu. Nirrid. U nista' salvu nagħmlu Anġlu. Nista' nagħmlu li dak kellu l-armata. Żomm. Smani. U attakka dik il-belt u dik l-oħra. Fil-Koran dak l-lut l-oħra u l-Korejx. Fil-Koran ngħid il-Korejx kienu kienu tiżhom Korejx. Jew ħad titkellem u ġib l-affarijiet accurate. Il-Koran m'hemmx dak l-affarijiet li msemmin kif qed semmihom int. Salvu. Prova. Well, in your holy books. Il-tafsir naħseb tafsir Żomm, It's an explanation. Ħanajdlek waħda. Il-Koran ħalli anke n-nies ikunu jafu, il-Koran kif inhu miktub bl-Arbi minn 1450 sena ilu kważi, jew 1400 sena ilu. Dak inta tajdu, ma biex imbabżal bizbi, il-Bibja. Kieku ħallejtni nkompli kont nirrispondik dik il-domanda li tifqawar għatwaddab wara. Mela, il-Koran minn kemm ilu miktub, jekk taqbad Koran minn hawn Malta u tmur is-Sawdi, tmur is-Sirja, tmur l-Eġittu, tmur il-Bangladesh, tmur il-Pakistan u taqbad u titfaħħom kollha quddiemek u tiftaħ fuq l-istess vers, l-istess chapter u taqraħħom ħataraħħom identical. Mhux vera. Hemm xi 30 verżjoni mill-inqas. Mhux vera. Tat-tafsir iva. Tal-explanation iva. Ħadsib iktar minn 30. Mhux tal-lek, anka translation. Jekk taqbad, ħansemilek fuq ħaġa Malta. Il-translation li saret mill-Islamic Center u il-translation li saret minn Father Tewma, ħadsib ukoll id-differenza. Dan fejn idħol translation, fejn idħol explanation. Pero l-Koran fil-nifsu bħala ktib, jekk niftaħ issa fuq il-mobile tiegħi fuq il-Koran u l-istess vers niftħu fuq il-ktib li għandi d-dar, identical, mhux għax fotokopi, mhux dan għax din app. Ġifieri dan importanti li n-nies ikunu jafuh u dik id-differenza. Plus, il-Koran hu magħmul minn chapters, li huma 30 chapter, u kull chapter inkonsisti jew minn parti jew iktar minn parti waħda. Issa. Xejdu l-għom dak sura, xejdu. Għandek il-chapter li hu ġużu. Mbagħad għandek is-sura li tkun parti mill-ġużu. Ora jew ikun il-ġużu, pereżempju, l-ewwel chapter, it-tieni chapter inkonsisti minn tieni sura fil-Koran tinkonsisti minn 3 ġużu, 3 parts and a half. Kważi għandek kważi 80 paġna. U hawn nies għal-informazzjoni tiegħu anke biex jinfiġu informati tal-spettaturi, hemm nies li jafu l-Koran blamment mill-ġilda sal-ġilda, mhux tal-liek għandhom qisu tip ta' ċertifikat. Mela jien tal-limt minn Malcolm tal-lim minn għandek. Jibqgħu sejrin bis-siri, ġifieri il-Koran ġie iddokumentat b'żewġ mezzi. Bin-nies immemorizzati u bil-ktieb kif miktub. Li sa tista' ssib xertu signs li huma ma jbidlu xejn minn meaning tal-kelma għax skont il-post jakux fil-nord jew fis-sawt jew f'postijiet differenti kien ġie kemm imbidder kif miktub litra. Dan mhux jien qed ngħidu, dan affarijiet iddokumentati u llum il-ġurnata provati. Mhux minni. Ma jiena ma jdullix li hekk. Ma mhux ngħidilek biss. Tal-Bibja ġifieri. Mhux se nidħol fil-Bibja. Ismani, żomm. Qed nitkellem.
Le, jina tnejt. Zom, in-nies bħalek, jekk jismu minn għandek xaġa jemnuha, jekk jismu minn għandek xaġa nixtieqhom jiċċekkjawha. Full stop. Mhux hekk. Minn għandek jista' jemnuha. Però di nixtieqhom jiċċekkjawha. Anka Issa. bil-qalb kollha. Li tikkwota affarijiet minn fuq il-Koran. Please, kun korrett għax nkalla mek. Għalli ma nikkwota xejn. Għajdli inti. Ħana dak il-bib għax għandna bibi oħra. Għax il-korrent ħajbqa' U għax il-ħin skadjenna. Għallik il-ħin. Le, dak għandu x'jagħmel bħalissa għandu xi murġjara. Issa, it-tieni. Xem il-futbol. Naħseb bħalissa ġibtu roksed lilu. Il-futbol. Mela, it-tieni bib kienet fuq l-ixju ta' x'kienet għax sa tlifta sekonda. Għina Fuq dak in-nies li għaddu xulxin il-knowledge. Le, dik korrett. Jekk Muhammad kellu xarmata jolesta. Issa, it-tieni waħda. Muhammad kellu il-saħaba, il-nies li kienu miegħu. Sħabu. Li huma kienu jippruvaw jwaslu l-messaġġ tal-Islam. Bħal kull reliġjon kif kien hemm l-apostli. Naqblu? Le, ta' mux bħal l-apostli kienu. Ġenerali. Armata kienu armata. Inġibtilek bliktar mod biex forsi tifhimni bħala terminu li huma kienu bħal l-apostli jwaslu l-messaġġ. Issa, kemm kellu? Għandek idea? Ma nafx nispiċċa armata kbira. Kemm? M'għandix idea, ma u tifhem għaliex għax dak kien joffri l-buti hu. Dak kien jgħidu jirbħu raħal, mela in-nisa naqsmuhom bejnietna l-ewwel kien jażelu. L-ewwel Mhux vera. La, mhux vera. Mela allura għandna xatt, mela ngħidlek. Ma nafx mill-kotba li taqra minnhom. Jekk ikkew bniedem li qed jikteb u għandu ċertu sentimenti favuri jew Ġifieri laqqas li żewweġ tifla ta' 5 snin. Le. Mhux vera. Żomm. It-tifla li għattajt fuqha hi kienet tifla li kellha 9 snin meta 5 snin meta żewġha. Le. 5 snin. U ta' 9 snin ma nkomplix. Le, żomm, ġaħalla. Ma żewġix ta' 5 snin. U hija kamun. Ismani, ħanajdek, dan. Mela għandkom bżonn tagħmlu għandna daqsxejn ta' PR. Għax għandkom problema. Naħseb għandek bżonn taqra kotba minn nies li nkitbu Musulmani, mhux minn nies kontra l-Islam. Smajthom diskussjonijiet ta' ma' Musulmani. Sibtum Musulmani qed jiddefendu. Le. Xiex? Le, mhux ta' vera. Mhux vera. Le, għajdek mhux vera. Kollox mhux vera. Talaba żwieġ meta kellha 9 snin u żwieġ saret wara kellha 13 sena. Le laqqasi ngħidha. Żomm. Illum il-ġurnata. Għax ma niftax dak il-bib. Ma raġel perfett. Żomm, ħanajdlek. Ma niftux dak il-bib. Illum il-ġurnata għandna stejjer. Għamx għalfejn biex nitkellmu fuq. Ma jiena reliġjonijiet ġifieri. Imma dik nsibhom kollha. Ismani, dik dritt fundamentali tiegħek u l-Islam jitwelek komplut. Għax hemm vers, tieni ċans, hemm vers apposta fil-Koran li jgħid lakum dinukum waliyadin. Għandek il-fidi tiegħek u r-reliġjon tiegħek u l-ħsibiet tiegħek u għandi tiegħi. Jiġifieri jien ma nistax nimplementa jew ninforsa fuqek il-fidi jew il-reliġjon tiegħi. Dan obbligatorju fil-Koran. Ma dan qed narawhom jiġru llum ta' l-affarijiet li jew kun Muhammad Mahomettan jew naqtalek rasek. Jon dendluk l-Iran. Pereżempju ta' x'hemm dendlu nies. Ismani, meta trid u meta jogħġbok impoġġu bil-qiegħda. U niċċekkjaw l-affarijiet dak li għattajt fuq l-Iran. Mhux għax niddefendihom jew naqbel magħhom biex nurik hemm affarijiet li huma jekk nallega li jien Kristjan u kulħadd jaf li jien Musulman. Nista' nitkellem biss mill-Kristjaneżmu? Sakemm ħadd ma jkun jafu jien naf tistgħu. Allura nieqafhem. Ġifieri aħna qed ngħidu li l-Iran mhuma vera xejn Musulmani, mhumiex. Nieqafhem għalissa. Jien naħseb skont bader milli inni nafu. Hemm l-Islam, sewwa li suppost. U mbagħad l-oħrajn li jkissru kulħadd jaqbillu. Le ma mhix hekk. Eżempju. Nixtieq li kienet hekk jien. Jiena ngħidlek li hemm l-ismani, jiena mhux qed ngħid li ismani ħalli nkunu ċari, mhux qed ngħid li għax għandha ħafna ħbib tiegħi anke Musulmani, mhux problema. Ġifieri pereżempju pereżempju mill-Pakistan fejn naqta' xahri, għax kemm aħna ħbieb ġifieri. Jena għatlek it-tifla teħket minn l-iskola bigej. M'għandix problema ġifieri. Jiena ngħidlek li ħafna affarijiet ħadd ma badu jagħti kasom
bħalma għadna l-insara għadhom xetu każ jinnaf l-Inkwiżizzjoni ma diċ teżistillhom. Thank God. Ma diċ teżist. Ġew persekwitati minn mill-insara. Illum ġew iktar ippersegwitati Anka mill-insara. Musulmani ġew Spanja. Anka ġew żgur nafu fil-fatt. U ġiethom ħażin l-Ispanjoli għax kien għenhom ħafna biex jaħarbu minn Spanja. X'ismu Barbarossa, Baba Arus, għalhekk jgħidulu Baba Orus, għax jgħidulu missier kien jħarrabhom minn Spanja u sar the scourge of Christendom. Ġifieri huma ġabuha bidejhom ġifieri l-insara ma tantx għandhom. Ismani jekk qed taħseb li jien għandi se jkolli xi klib ta' tibħir. L-insara l-Inkwisizzjoni, l-insara. Ja ħasra, mhux l-insara, ħanerġa' ngħidha. Aħna l-qgħu Malta konna ċentru tek. Ismani, ħanajdlek waħda. In kif nifhimha. Ir-reliġjon ma tgħidlekx għamel dawn l-atti, il-bniedem jagħmilhom. Issa jagħmilhom għax jiġi dottrinat. Jagħmilhom għax għandu aġenda tiegħu. Dan dejjem ħajbqa' fl-istorja tad-dinja. Illum, il-bieraħ. Kif għatlek, il-bnied irdu tilqu mill-premessa li l-bnied ma għamnejjek. Dik hija l-premessa. Il-bniedem kif nemmenin, il-bniedem da li ma jkollux fidi u twemmin falla u jaf li hu ħajġi ġudikat ta' kull tajjeb u ħażin li ħajamel, jista' jkun annimal. Ma nabiex miegħek ta' mu veru xejn. Għax dak tajjeb għalik issa ma jkunx tajjeb għalija. Le, mu veru xejn jiena pereżempju jiena ma nemmix fall, ma nistax nemmelli ma nistax. Ma nabiex li rrid. Għamilna programm jiena u inti. Is-sena l-oħra u punt li laqatni minn tiegħek għax inti jagħtew kif qed. Però fiċ-ċirkostanzi li qed tara ngħidu l-Ewropa u Malta. Bla valuri telqu hekk il-bniedem. Ma taħsibx li l-maġġor, mhux kulħadd, imma l-maġġoranza tan-nies għandhom bżonn guidance. Iva, ħanajdlek. Isimgħu kemm se jaqbes. Jiena naħseb li l-Ewropa għandhom bżonn jieħdu naqra il-mudell ta' Iżrael. Għaliex? Għax iwa ħanajdlek. Għax Iżrael, in-nies huma l-ewnet bil-liva, għandna bżonn nerġgħu ndaħlu l-liva. Disciplina. Mela xinu. Ħanajdlek, ismani. ħanajdlek. Di ġara l-Ewropa, da dejjem kif jiġri, meta jkollok bużija tompoħ, bl-aħħar tinfaħħa. U da li ġara l-Ewropa llum, waslet mument dekadenza, nduru mal-lewża, hija dekadenti, meta llum jisaqsu domanda x'in id-differenza bejn mara u raġel u jgħidlek ma nafx. Għamin, hemm differenza bejn le. Għamin, wasalna f'daw l-assurditajiet ġifieri. L-Ewropa hija dekadenti. L-Ewropa laħqet dak li kellha tilħaq sewwa u diġara kif ġrala Ruma. Ruma bekk li spiċċat imbagħad and it didn't happen in a week. Għaw min jaħseb li Ruma bum bulada le mhux hekk ġrat. Ruma li ġrala mbagħad jien naħseb kif qed jiġrila llum l-Ewropa bl-Iżlam. Ruma daħlu l-insara b'din ir-reliġjon ġdida, fimt? U ovvjament in-nies peress kien hemm ħafna dekadenza, daw qabdu ma' xi ħaġa. U jien naħseb l-Ewropa hekk se jiġri l-Ewropa sejra lura bis-sekondi hu. Minn kollox. F'dal-każ, it-tort jiġi tal-Ewropa ta' min irtifu. Tal-Ewropa jew tal-Iżlam li jien min joqgħod jagħti jitfa' tort fuq dak u fuq liħor. Ngħid mela għandu tort żgur. Ngħid għandu tort żgur hu. Għax inti tibda twaħħal bħadd ieħor. Meta tkun taf li t-tort huwa fil-fattuwa tiegħek. L-Ewropa t-tort tagħha. L-Ewropa li ġrala li issa she outlived herself. You know? Jekk l-Ewropa mista terġa' tibda u sfortunatament ġifieri tkun bidla radikali, imma ġarala l-Ewropa. L-Ewropa ġarala li qegħdin komdi. Kulħadd moħħu biex jaħdem, ħadd ma jista' jlaħħaq. Spiċċajna tfal xejn. In-nisa jgħidu hekk tgħidulhom inti tittiżżewweġ biex ikollok it-tfal iduru għalik u jgħidulek li inti miżoġenu. Iva, iż-żwieġ qiegħed biex tagħmel it-tfal. Il-mara qiegħda biex twellet it-tfal. U r-raġel qiegħed. Joqgħod attenda xejn fiċċu fuq. Jagħmlu lil Madonna jridu, ma din hija l-verità tal-fatti, jagħmlu li jridu. Il-mara u r-raġel qegħdin hemm biex jiżżewġu u żwieġ għalhekk qiegħed biex jagħmlu tfal. Għal xejn iżjed il-pjaċir qiegħed hemm għax kieku ma jibx il-pjaċir kieku żgħir jagħmlu tfal u jidħol dik ir-responsabbiltà. It's as simple as that.
you know, hekk tħares lej id-dinja animali kollha. Pjanti kollha ġifieri, daw jisiru biex isiru tfal. Naħseb di ħaġa komuni qablu r-reliġjonijiet kollha kważi. Bil-fors ittaqbel. Bil-fors ittaqbel. Imma għalhekk qed ngħidu aħna li sajna ħati u reliġjoni ma nħobbhomx. Imma jiena nibki meta nara li l-reliġjon fl-Ewropa nieżla. Għaliex? Mhux għax inħobb ir-reliġjon, għax flokha m'hemm xejn. Kieku neħħew ir-reliġjon u daħlu valuri li huma lajċi, ngħidlek no problem. Tajjeb ħafna, imma li qed jiġriju li l-lum sirna pjaċir biss. U din naħseb li naqblu żgur fuq, I'm sure, l-Islam ċertizmu li jaħsibha hekk ukoll, għax bħala teorija hekk. Reliġjon xi ftit affarijiet. Sal. Il-kor tas-soċjetà, il-familja. Mela x'inhu? Imma llum dawa dik ta' Dik dawa, tgħidha llum fl-Ewropa liberali. Il-kor tas-soċjetà, il-familja. U l-kor tal-familja il-mara. Bekk il-mara għandha tiġi edukata u preparata għal responsabilità ta' l-umanità, mhux tal-familja tagħha, għala għax il-konsiv li għati wassal dak il-deliver. Issa, meta jibda jintilfu l-valuri, tintilif il-fidi, tintilif disċiplina. Tajdlix il-fidi, il-valuri. Il-valuri ġejjin mill-fidi. Le! Jiena m'għandix fidi, mand il-valuri, le, m'għandux xaqsam. M'għandux xaqsam. Forsi kont nidem wajs biżejjed. Kiva, mela ħanajdu. Mela reliġjoni importanti għax-Twitch. Le. Hekk naqbel miegħek. Le, mhux hekk ngħidin, mhux hekk. Kiju. Int kont raġel wajs biżejjed li ħajtek għamilta tajba. Eżattu, għax intelligenti. Imma hemm ħadd ieħor. Jekk ma jkollux disċiplina. Guidelines. Il-konsegwenzi jkunu li spiċċa disgrazzjatament il-kelma hekk ar minn annimal bil-attitudni tiegħu. Le tajx ar minn annimal, għax l-annimali. L-annimali l-annimali huma superjurismi għalina. Jiena ngħid l-evoluzzjoni bil-maqlub. Iktar lejna iktar nżidna l-isfel mhux il-fuq. L-annimali aħjar minna, l-annimali ma joqtlux għal-pjaċir. L-annimali biex jiklu ma jieħdu l-ħadd. Ma jieħdu xejn ta' ħadd. Le. Il-bniedem huwa l-ar tal-ar. U ngħidu l-immaġni tagħna għala kemm qegħdin tajjeb. Imma jien tajt żewġ eżempji. Tajt bik eżempju. U tajt bniedem li hu bħalek bla disċiplina, bla valuri, bla borders, bla guidelines, bla limiti. U dan jista' lilek, lilu, u l-kull minn hemm. Bil-attitudni tiegħu, bil-mentalità li għandu, bil-affarijiet li għandu, jagħmel dak li hu ħażen, dak li hu ħaqek, jħodlok dritt tiegħek fid-dinjità tiegħek. U dak hemmhekk il-problema. Ma permetti dawn l-għanis reliġjużi ta' ġifieri. Il-mafjużi kollha jmorru l-Knisja. Daw il-ġuramenti għadu santa. Nerġa' nibqa' b'dal din xi ħaġa inkonvent minna. Ir-reliġjon ma tgħidlekx għamel ħażen. Il-bniedem juża r-reliġjon għal ħażen tiegħu iva. Jekk jien rid nuża r-reliġjon biex nikwesta l-flus, nista'. Għala, għax jien ħażin, mhux ir-reliġjon qed tgħidli għamilek, anzi ir-reliġjon tgħidlek dejjem agħti u ħsieb għajn, eċetera, eċetera. Mhux dejjem imma dejjem. Hemm elementi hekk ir-reliġjon. Nafla pereżempju anke fil-Koran hemm elementi hekk. L-element ħara jindek. Mill-qariti, għat nitkellem minn dejjem fuq l-qariti għaj. Sissa, kemm l-Kristjanizmu, kemm l-Islam, rajtom, u rajt fihom biżejjed, mhux biżejjed, għax qatt ma tkun biżejjed. Rajt fihom tajjeb, ġifieri tħalt fil-fond tagħhom, il-kor qiegħed hemm. Li hu tajjeb. Il-problema tkun li jiġi ċertu nies jużawlek ċertu ħajja ngħidulhom verses biex jagħmlu ċertu aġenda u jsibu dawk lin-nies. Terroristi pereżempju. Bla dubju. Ismani, meta tara, ħara għanidu l-ISIS l-iktar waħda reċenti, għan semmu fuqa. Meta tara li dawn nies li kienu għat ikunu maħħom 4 kategoriji. Għandek l-ewwel kategorija dak li huma tal-intelligence li huma krejawa. U ġew funded u l-lum ġurnata nafu min fondi. Mhux l-Amerika. Sa nidħol fil-merti għal-issa. Nafu min ta' għax tiġix tajdi wara l-Qaeda u dak li ġara fil-11 September, whatever, wara jom joħroġ gruppi ieħor full geared, armed, financed, uniformed, u ħadd ma kien alla jbirek b'dak l-intelligenzi u b'dak
imbaras kollu ta' teknoloġija, ħadd ma jaf xejn. Mela. Sroqt favur l-Amerikans. Ne, mhux qed ngħid favur kontra. Jiena qed nitkellem l-affarijiet kemm jista' jkun sens. Tajjeb tagħha da ġifieri. Bla dubju, m'hemmx Għandha ħafna tajjeb, imma bnedmin. Għandek l-ewwel nies kienu tal-intelligence. It-tieni nies li huma fittxu l-avventura u fittxu l-quest. Nies li huma kellhom rabja soċjali kienu dak il-maġġoranza li kienu jimbatu jagħmlu l-affarijiet li jagħmlu. U mbagħad għandek dawk in-nies li huma financially ma kienux tajjeb u tal-li kienu jaqlaw tipu t-xirtu paga kienu jmurru jiġru għax kienu kollhom anke l-privileġġi. Allura meta nitkellem fuq struttura bħal tal-ISIS u bajdaw l-iktar nies li weġġaw minn l-ISIS huma l-Musulmani. Jekk nħarsu Skuru, finalment hekk jew. Allura rrid ngħidulek hu il-ħażen tal-bniedem li juża reliġjon għax intuża l-Islam fija u tsemma bl-isem l-Islam. Żguru. Intuża b'mod ħażin minn nies huma nafu min huma u nafu kif għandhom l-affarijiet. Disgrazzatament fl-istorja tad-dinja dejjem iżistu dawn l-affarijiet. Hawn min jiffinanzja jew jissapportja jew jgħin jew jagħmel tat-tip ta' affarijiet biex jiġi ġustifikat wara se jagħmel. Saddam Hussein, u mhux qed niġġustifika x'kienu x'qed jgħidu fuq qabel ma jittakkawh. U mbagħad ma tattakkawh, sabu xi ħaġa milli semmu fuq xejn. U wara kollu Saddam Hussein bnitu l-Amerika, issa palma kien liħor Norjega. Illum il-ġurnata li raq frima ma l-imperi kollek jaħdmu. Illum il-ġurnata li raq frima pożizzjoni qiegħed. Armin qabel. Għat insemmi, ġifieri li rrid nasar għalih, jintuża ħafna drabi reliġjon biex niġġustifikaw dak li ħanamlu. Għax ir-reliġjon hi l-iktar ħaġa fundamentali. Tajt eżattament dak li għatlek jien tab. Barru inta tgħidli li ma temminx jien qed ngħidlek innemmi li l-reliġjon tiddixxiplina. Ngħidlek li qed jużaw ir-reliġjon jinqedew bikom għall-iskopijiet tagħhom u l-Palestinjani. Biena biss. L-Iżraeliti le? L-Iżraelani. Inti ftitilu xatt. Ftitilu xatt. Parti mill-ixju biex kompliċi fija min. Ma nafx fakkar li nabda Netanyahu. Mela jinsemmeni fuq dal-affarijiet. Jien m'għandix part. Jiena nistrajt waħda jiena taf ma nistax nifhem jien. Kif il-kwestjoni kollha tal-ġi bħalista l-ikbar alleati tagħhom huma il-liberali Ewropej il-wok. Li huma bil-maqlub tal-li qed tajt int huma proprja dawk kien isħżina li qed tajt int. Dak li m'għandhomx valuri. Daw li qed joħorġu barra dawn huma ħerġu fil-protesti dawk tal-protesti apparti li hemm ħafna Musulmani għax hemm ħafna li jkunu Musulmani. Imma jorganizzawhom huma il-left, l-extreme left. L-extreme left huma il-maqlub tagħkom, il-maqlub ta' tgħidha u ġifieri. Kanta kif qed jgħidek fejn deru biċ-ċar. Għax ifhimni, kemm qegħdin dawk in-nies bħala ammont. Meta tara ġol Ingilterra l-ġimgħa l-oħra kien hemm 1.2 miljun. Meta tara ġifieri tgħidli dawk in-nies li qed joħorġu huma dak il-tip. Le, minn koll. Imma huma jorganizzaw ta'. Organizers vera jkun. Le, dina fatt, le fatt. L-ikbar tantu hekk, meta jkollok, come on, għandna Queers for Palestine, rid narhom sejrin hemm jien bejnietna. Le, ma daw. Di l-alleanza ma tagħmel sens biex tara fl-estremità qiegħda s-soċjetà. U l-Ewropa Anġel. L-Ewropa u anke d-dinja Arbija. Għaliex għax qed jużaw nies bħal Ħamas u di li qed nipprova nispjegalek jiena intom il-vittmi. Imma d-dinja Arbija ma żammejx sapportana. Il-vittma intom l-ikbar vittma. Iva, ma bħala gvernijiet. Disgrazzjatament. Ngħidlek Italjani jgħidu dall'amico mi guardo le dall'amico mi guardo io dal nemico mi guardo io dall'amico mi guardo io xi ħaġa dal-nemico ġifieri jien noqgħod attent għall-ħabib
iktar mill-li għall-għadu. Għax l-għadu taf minu. Għax l-għadu taf minu, l-Izrael taf minu. Taf xinu. Imma l-problema ta'kom. Inta tajt bħall-Ingliżi, keep your friends close and your enemy close. Issa, imma jiena fl-opinjoni tiegħi u li qed ngħidha ġifieri bl-ikbar sinċerità u qed ngħidha favur il-Palestina, jiena li l-Palestinjani huma vittmi mhux tal-Iżrael, għax l-Iżrael ngħidwa fl-interess tiegħu jagħmel li jagħmel. Imma Hamas suppost mhux fl-interess tiegħu li jisfrutta l-Palestinjani. L-Iran mhux fl-interess tal-Palestinjani, mhux suppost qed jisfrutta Palestinjani. Il-Ġordan mhux suppost qed jisfrutta Palestinjani. Ili hemm li intom imdawrin u sfruttawkom minn dejjem minn dejjem għax anke tal-1948. X'kienet l-istorja tal-1948? X'għamlu? Mela allura daw kienu kemm alla ħalaq pajjiżi kontra pajjiż żgħir l-Iżrael. Ma kienx hemm pajjiż dak iż-żmien. Kien hemm. Ma kienx hemm. Kien għadhom kif għadhom l-indipendenza. Min? Dikjarazzjoni. Min għand min? Mhux mill-United Nations. Le, għax United Nations jekk tara dak iż-żmien, mhux kulħadd x'ismu kunu xċieħ l-istat tal-Iżrael dak iż-żmien. Le, ma kien hemm maġġoranza. M'hemmx maġġoranzi, ma l-maġġoranza tista' tikkrea stat fuq stat. Le, laqqas se tikkrea stat, nifhem. Le, imma l-fatt. Allura, ara x'għamlu rab kemm ħaxxejja. Min? L-Arab. Għax ridu jibelgħu l-art, għax huwa dak li ridu, huma ridu jieħdu l-art. Mux biex jtu għal-Palestinjani biex jżommu għalihom. Dak it-tajdu? Mux ekki. Le, mux ekki. Tantu ek, l-Ġordan għamlet 14 sena mek. Le. U laqqas ċittadinanza ma taħtom il-Palestinjani. Tarġa mux veru, taf l-intan Ġordan. Għajt maħħom jistess jgħallak fil-wallets, taw li oraw l-flus ta' għallu li għara aħna għas flus tagħna ma nista' jkollna. Biex nsifer jien għalli għandi biċċa xogħol għax peress joqgħod il-Ġordan ikollu għandu problema kbira, mhumiex rikonosciuti bil-Ġordan. Il-Palestina. Jew fatti. Fataħ soġġett, ħanajdek għandi bżonn sada fil-għodu biex nispjega. Nerġgħu bla ebda dubju nagħmlu programmi ħorax tant kemm qed affarijiet, voldri. Għandna bżonn ħafna iktar ħin, nerġgħu nagħmlu programmi oħra x'kienet interessanti. Żewġ ġibu. Battek xi affarijiet lilek imma. Ismani, jiena ma nemmix bjera tal-propi. Għax jena nemmen, l-opinjoni tan-nies. Daw xed nitkelmu jina u inti xirokna, tad nitkelmu qoddim kemm għalla ħaraqnies, għax illum l-internet imur mad-dinja kollha. Salvu. Insomma, l-lingwa maltija. Insomma, l-Australjani li għadhom ftit minnhom Whatever. Imma what I mean is, li tiżdija diskussjoni pubblika. Jekk irdu l-provi, jisibu minn qed jismana. M'għandix għalfejn ġi provi. Imma, żomm, inta t-affarijiet jaħasra. U għad titkellem ċertu mod ta' konvenjenza. No, stentu bi korrekti det ngħidlek jien. Jien qed ngħid l-udjenza. Mux inti, għax inti ma tistax. Inti committed. Conflict of interest. Le, inti committed, das kemm ma nistajjien, aħna assistabletlu fl-istorja. Issa, wara li għadna, issa nistaw irdu noħorġu mill-istorja aħna. Unħallu n-nies jibġudikaw. Ovvjament, nixtieq nirringrazzjakom għax kienet diskussjoni interessanti ħafna. Ma tajnek xi ċans ilek. Vera l-lum naħseb l-inqas darba li Għandu xorti ma xejn. Però Mario tħallsu xillu. Għadna kollox tibana. Mario tħallsu xillu. Għadna barra darba ġibu xejn. Nemmen li dibejnek għandu jkuna differenti. Kolħat għalti l-iktar ħaġa importanti kajtu xurxin. L-iktar ħaġa importanti. Ovvjament. L-iktar ħaġa importanti. Għandkom tkun eżempju għal nies li fl-aħħar mill-aħħar jiddiskutu, din li kulħadd jieħu għalih għax nitkellem. Dik oħra se sirna kulħadd jieħu għalih mix-xejn. Imur ħallasu, jew imur ħallasu. Għandna waħda isbaħ aħna. Ċuċata li tħallas Aħna għandna waħda isbaħ. Meta xi ħadd jieħu għalih, qedlu ħadd għalik, jgħidlu iva, qedlu tista' tmur tixrob il-baħar kollu. Mela, nirringrazzja t-telespettaturi tal-li kienu magħna u segwuna jerġgħu il-ġimgħa d-dieħla fejn ħajkun iktar diskussjonijiet interessanti. Grazzi ħafna u lejli tajjeb.